Merba l-episodju ieħor tal-podcast ta' John, grazzi immensament tal-feedback trement li qegħdin ittuna. Jekk għadkom m'intomx subscribers fuq iċ-channel tagħna kemm tafsu l-buttuna l-ħamra li qiegħda x'imkien hawn taħt insomma biex tibqgħu aġġornati b'dak kollu li qed jiġri bil-podcast prattikament. Ħanitlobkom ukoll ittuna like ħalli tgħinuna bl-algoritm tal-YouTube biex dan il-video ikompli jinxteret ma' dawk l-uħud li qabli jkunu jixtiequ li jkun hemm dil-kwalità tal-kontenut Malti fuq il-YouTube. Ħanaddu mill-ewwel għal-mistieden. Il-mistieden tal-lum waġat li jieni li nafu diversi snin bniedem li fil-fatt ktib dwaru ħafna drabi fil-fatt. Aktar minn hekk, iktar reċentament insomma sirna nafu xulxin aktar mill-qrib. Fil-fema tiegħi dan il-persuna jgħix ħajja imtaqla bl-inġustizzja, naħseb huwa fil-fatt statement pjuttost oġġettiv dak. Qed nitkellem dwar Mason Nels. Mason ta' 16-il sena ġie arrestat, illum għandu 28 sena, 12-il sena wara u għadu qed jistenna biex il-każ jinqata'. Ġifieri dan il-proxmu għamel bejn is-16 u 28, 12-il sena dik it-tranzizzjoni bejn tifel għal raġel jistenna biex jara eżatt se jsir minn ħajtu. Fil-fema tiegħi din hija sfortuna tremenda. Qabel ma nibdew bum bil-podcast ngħaddu mal-ewwel għall-azzjendi li nirringrazzjahom minn hawn tal-li appoġġjaw dan il-proġett. Nibdew b'Leti Sikura li huma insurance brokers, jagħmlulek assigurazzjoni ta' kull tip, ilhom fix-xogħol snin twal u nies li jimpenjaw ruhom sew. Naf anke lija li toħroġ polza, tinstema u ġieħ taras żur minn hemm. Pero sera rasek li meta jkollok bżonna dik il-polza u ma jkollokx, jaf ikollok naħes il-bro, anzi probabli nistqarnajt li l-ġieħ taras kun ferm ikbar. Għal daqstant etisikura.com. Sieħ Derek Meets 99866425. Ħabib tiegħi Andrew ġibilkom il-laħam fuq l-adba tad-dar fi żmien 48 sija. L-familja ta' Derek, familja li naf dik is-saħħa 20 sena, nies diligenti, nies li huma sinċira, u jekk għal daqstan tixtiequ laħam ta' kwalità u kwalità biss, Derek Meets huma l-għażla għalikom. Li cabs li huma l-irħas fis-suq kif ukoll jaslu fejnek fl-inqas ħin, naf għax nużhom ħafna, naf ukoll għax markadu kif merini. Fuq tal-istatement ħabbatna lebs ta' xulxin. Wieħed mal-ieħor u rebħet leb tiegħi. Għal daqstant niżlu leb tal-e-cabs għal loyalty scheme, tistgħu tieħdu diversi skontijiet li tistgħu tieħdu anka rikbiet b'xejn. Il-tindif mal-e-cabs isir reliġjużament, ġifieri serħu raskom minn kull varjant anomalu tal-COVID li jeżisti bħalissa f'pajjiżna. L-aħħar azienda Frank's Man of the Year, ir-rebbieħ u dejna għata announcement ukoll. Ir-rebbieħ se jitħabbar fuq dan il-podcast nhar il-ħamis 8 April fit-8:30 ta' filgħaxija. Ovvjament l-ikla li kellna f'moħħna jiena u sieħbi Andrew bris dar merħba bik ma tistax issir għal raġunijiet ovvji speċi għal daqstant, però jekk tixtiequ xorta tgħinu lid-dar merħba bik li din hija xi ħaġa li jien ovvjament nirrakkomanda, kemm tmorru fuq franks.com.mt u dakinhar li aħna nkun qed inxandru l-podcast iwaslulkom ukoll ikla 3-course meal id-dar mingħand il-Fenicia li anka ħanabbinawlkom xi whiskies ma' kull kors. Kors bil-Malti ma nafx x'inhi jekk hemm xi ħadd li jistgħu minn merħba bik, bħaddar merħba bik, vera mhux ċajta fani, ma nafx għal-fejatta, franks.com.mt. Insomma, biżejjed paroli, ngħaddu mal-ewwel għall-episodju li jmiss tal-podcast ta' John. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz, mill-waħda neħibu tnejn, mhux dwar x'qadrednu, nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-podcast ta' John! Il-podcast ta' John! Mela, tlaqna? Aħna qegħdin rolling, Tista' jkollok pereżempju timpenja ruħek tal-virtajt fuck it, jiena
misboħ il-faċċata. Tista' timpenja ruħek, però ma tiġix bħala mbagħad bħala flus. Il-flus xorta waħda jaqgħu l-istess. Jiġifieri inti bil-Malti jekk tqum taħsel iċ-ċella tiegħek u ticket duty bħalma jkollu kull priġunier. Sewa. Hemmhekk tieħu 35 euro. S'issa inti f'dal każ, inti qed tgħid li jekk inti tmur taħdem ġo tuck shop jew ġo l-bakery jkollokx xi ħaġa bonus jew ekstra fuq dak iċ-ċekk. Imma le ma jkollokx. Ma jkollokx. Ma jkollokx. Umbat li ħaġa oħra li jtuk kull xar. Jtuk żewġ cards tat-telefon b'xejn. Telecards. Telecards hija. Għadkom bit-telecard, probably l-unika post f'Malta li għadu bit-telecard. Telecard hija, jiġifieri ċempel fuq Għax ovvjament mobile. tom mobile ma tistawx. Niftakar darba kont qiegħed hemm qabad xi ħadd bil-mobile. Jista' jkun. Mhux se nsemmi ismijiet. Jista' U naħseb anzi kienu kixfu xi networks ħieħa naħseb kien hemm xi tlieta li kellhom xi mobile. Dik hija fil-fatt waħda mill-affarijiet li domt biex nintebaħ, speċ ta' meta kont nkun il-ħabs, kont nkellem il-priġunieri qishom qed jiffollowjaw x'qed jiġri barra, u mbagħad speċ ta' jgħidulek bro, no fucking idea, speċ ta' jiena hekk m'għandix internet m'għandi xejn, taf kif. Mill-aħbarijiet li konna naraw. Eżatt. L-informazzjoni li tista' tieħu fil-verità mill-aħbarijiet jew nkella ċempel lill-membru familjari jew ħabib u x'inhu. U kontu ċemplu regolarment? Mela, inti għandek time limit ta' 30 minutes kull jum. Sewa. Kull priġunier għandu time limit ta' 30 minutes kull jum. Aħna l-problema li kellna fil-jors li kellna telefon wieħed. Fid-divisions l-oħrajn għandek 2 jew 3 telefons li jkunu ġod division nifisom. Bħala volu, f'kull id-divisions l-oħrajn, kull division għandha 3. Ejja ngħidu division 4. Sewa. L-airports tiftakarhom dawk il-ħadz l-antiki, it-tondi x'kien tidħol. Hemmhekk għandek speċ ta' dawk il-ħadz, issa jekk hux 2 jew 3 min ix-xer ta' xina ovvjament kont il-jors. Però l-jors mbagħad li kellek it-telefon, però ma kienx fid-division, kien wara il-control room. Jiġifieri inti bil-Malti kellek tistenna wara bib, kulħadd ġokju. Sewa. Dak il-kju kulħadd jien negozja isma' ħanidħol qablek ħanagħmel 5 minflok 10 minuti għax irid inċempel għal dal-ħin. Fimt allura kienu kun hemm naqapiki bejn xulxin. Kien jaqala nkwiet? Ejwa, kien jaqala nkwiet fuq it-telefon, speċjalment meta tiġi mis-6 sas-7 jkunu jafu li l-aħħar sija jisu kulħadd jiġġenna għax inti għandek 10 minn nies kollha jridu jagħmlulek 5 minuti jew 4 minuti. U s-seba bid-diffiċli, fimt? Imma għalfej kienu jagħmlu 5 minuti, għax inti għandek 30 minuta. Għandek 30 minuta, però jekk inti jekk tagħmilha, jekk jien nagħmel 30 minuta u persuna oħra jagħmel 30 minuta dik sija, jiġifieri dik mhijiex fer fuq priġunieri oħra. Jiġifieri minkejja li r-regoli kienu stabbiliti mill-istituzzjoni kienet ta' 30 minuta kull wieħed, intom bejnietkom konna nirranġaw. Kontu tirranġaw, tinnegozjaw bejnhom isma' bro. Eżatt. Minuti kulħadd. Fid-division, kemm kien hemm nies? Mela fid-division dak iż-żmien, mela jiena kont 35, jiġifieri għandek 35, kellek kważi 60 priġunier, 55 priġunier. Konna għamilna. Jagħmlu nofsija kull wieħed. Tipo 24 sija, letteralment 24 sija naħseb jiġi fuq iktar minn 24 sija. Iktar minn 24 sija nofsija kull wieħed, taf kif. Mhux fattibbli. Le. U l-ħaġa li inti mhux trid tistenna l-uffiċjal jiftaħlek. Għax aħna peress li il-telefon kien wara il-guard room, ovvjament il-guard room għandu l-bib tiegħu u jingħala. Jiġifieri inti litteralment tistenna, jiftaħ il-bib, joħroġ il-persuna li jkun għadu ħirex mit-telefonata tiegħu u inti tidħol warajh. Jiġifieri kien hemm każi meta ġieli ħriġna fl-erba' eżempju wara x-showers u kulħadd tat-telefon. Eżempju t-telefon, il-biljard, il-bitħa. Kienu affarijiet li kulħadd imxennaq minnu bil-Malti biex nispjegalek u differenti bejn divisions oħra, eżempju divisions oħra jekk mhux se żbaljat, ikollhom il-bitħa miftuħa. Filgħodu eżempju ofstanar filgħodu, jiġifieri inti qed tgħid mit-8 ta' filgħodu sa nofsija jekk mhux se żbaljat jew sal-ofsinhar peress li fl-ofsinhar jiġi l-ikel. Allura jgħidulek ħanarquha fl-ofsinhar. Aħna kellna sija biss kuljum, jiġifieri aħna filgħodu kellna sija jekk jiftħu. Mux qed ngħid jekk li qatt ma kienu jiftħu, imma kien hemm ġranet li ma kienx ikun hemm uffiċjal. L-istess bitħa
tal-gbar kontu tużaw. Eżom, nispjegaw ħaġa. Il-yours. Jarana, yours. Division għalih. Division għalih u għed division speċta ta' tfal. Ta' tfal, minorenni, sorry, Però- l-età massima fil-yours kienet? Ifimni, aħna ġiri kanna nista' 55 sena, ġviri. Fil-yours? Ejjo. Kif jikwalifikaw bħala minorenni? Onestament dik il-bicċa xogħol qatt ma fim tal-għaliex jibatuhom il-yours. Kien hemm min baqa' hemmhekk, jiġifieri sakemm ovvjament ħal bejl tiegħu jew kellha skont tas-sentenza tiegħu, u kien hemm min applika għal division oħra. Għax għalkemm għalija Ta' 55, imma da ma milx ma daħalx ta' 18 u baqa' sa' 55. Le, daħħal ta' 55. Daħal ta' 55. Daħal ta' 55. U ma tafx wassal biex dak jidħol ta' 55. Forsi per eżempju kollu xi jedda huwa fi blokk ieħor jew ikun ma jirdu xi ħaltuh ma xi ħadd ieħor għal xi raġuni Jien ħankun ċar, inti ta' sigurtà jien naf. di li jgħidulek inti tkun taf qabel ma joħorġu fl-aħbarijiet minn diħer u mhux diħer il-ħabs hija vera. Fim taħna konna nkunu nafu minn ġej blisem u forsi l-kull jom ma konx tkun tafu, pero l-kawza ta' dal-kas tkun taf għax ġej hemmhekk. Qabel ma taqqata sentenza? Iva, qabel ma taqqata sentenza li ju xħin joħoda. Mela, ħan ispjegalek so. Mela inti tlajt il-qorti. Għatta l-majka xi tinsena hemmhekk ma Il-maġistrat jgħidilhom eżempju dan għal-ħabs. Sewa. Il-moment li huma jgħidu dan għal-ħabs, ħajkun hemm uffiċjal li jkun qed jisma' s-seduta. Sewa. Jgħaddija lill-CCF, jiġifieri lill-ħabs li huma għandhom priġunier incoming. Aħna kif konna nindunaw, għax l-ewwel ma tara uffiċjal jiftaħ ċella jara li kollu sew, jitfalu l-imħadda, l-liżari u l-affarijiet tiegħu, allura inti tkun taf li ġej xi ħaġa ġdid. Mal-ewwel. Ovvjament tara l-aħbarijiet jew kellha tistaqsina għal l-uffiċjali isma' dax ġej eżempju wieħed żagħżugħ jew ġej wieħed kbir jew ġej wieħed ġej fuq pleċ jew ġej bis-sentenza. Jiġifieri huma kienu jgħidulna b'daw l-affarijiet li fil-verità mhumiex information żejda, fis-sens tinduna jiena fil- Ma nafx hija etika qasna fejn tiġix etika li spex ta' inti xinu affarijiet jiena fuq xiex qiegħda u forsi ma rridx fakin ngħidlek ilek. Għalkemm ċertu affarijiet ikunu naqa' pubbliċi u diffiċli biex ma tkunx taf bniedem għaliex qiegħed hemmhekk għax diffiċli, ma nistax tispjegalek Ġili għaliex. kellkom sitwazzjoni ovvjament daw stejjer li nstemmaw. Tkun taf. Fej tkunu tafu per eżempju li ġi xi ħadd li baba sit-tfal. Iwa. U xi tkun ir-reazzjoni tal-priġunieri meta jkunu jafu li ddieħel xi ħadd ta' Darba. li wettaq xi ħaġa ta' dik it-tip. Mela darba minnhom eżempju kellna każ kien daħal bniedem kien over 20, jiġifieri kellu 22-21 dak iż-żmien. U bażikament għalinna li daħal il-ħabs kien fuq ġlied. Aħna minniħ, ovvjament, fis-sens mhux għax inti meta tidħol il-ħabs u l-mistoqsija li saqsuk fuq xi xiegħataw. Fimt? U inti tgħidilhom il-priġunieri l-oħrajn, fimt, jiġifieri meta jilqgħu kien nies sakemm ma tkunx taf li xi ħadd li diġà qiegħed hemm jew insertaj taf li xi ħadd li qiegħed hemm. Is-sitwazzjoni tkun daqsxejn differenti għax ħafna mistoqsijiet minn fejn ġabek law u ħafna sebaw dalam. Da kien daħal wieħed għalinna li jiena dħalt hawnhekk fuq ġlied. Waslet il-visiting tiegħu jiġifieri is-sibt jew il-ħadd u insertaw kien hemm dal-familja ta' dan l-akkużat u l-familja ta' priġunier ieħor. Ommu l-tifel tagħha qaltlu tafa xi jagħtaw ċikku alla mhux fuq ġlied qaltlu dak baba stifla ta' 6 snin. U reazzjoni ifhem inti meta tidħol ifhimni dan m'għandekx għalfejn tkun il-ħabs biex tkun kontra daw is-sitwazzjonijiet, jiġifieri, però l-ħabs mbagħad joħduha daqsxejn fuq demm id-dar sal-priġunieri, fim ma joħdux pjaċir li jkunu jafu li hemm persuna li baba sit-tfal. U meta tajt ma jaħdux pjaċir, dak id-dispjaċir kif jimmanifestaw, kif jikkastigawh b'xi mod, ikun hemm Straight and plain, jiġifieri violenza kun ikkastigat. Jew nkella tkun hija ġoċċella fil-għaxija u jqogħdu jgħidu eżempju affarijiet bħal babas tal dik it-tifla u sara ħares ikollok xi tifla minn tiegħek ħalli tkun taf kif irrikattar jew nkella tista' tgħid tajjir. Imma mhux jittormentaw. U f'dak meta waqt ikun qed jittormentaw ikunu qed iwissuh li jisma' taf waslet tiegħek. Bidaw jgħixu bit-teddida. Jgħixu bit-teddida. Li hija kera qabli daqs ix-xeba. Probabbli
aħjar taqlaħħa xeba, mill-li dejjem qed taħseb li jisma' meta ħadd iġri l-ħaġa, meta. Skont xeba taqla. Għax jaf ikun hemm konsegwenza li taqla xeba u ma tqumx mill-art u toħodha bil-ħafif. Però kemm ifattibli li taqla xeba li ma tqumx mill-art fil-yours. Għax ovvjament hemm il-gwardjani, hemm l-uffiċjali, kemm intom. Ifhimni, jiena rajt kemm il-darba ġlied jiġifieri li l-etika hawnhekk. Qatt ma kien hemm każi illi bniedem spiċċa b'ximkien miksur jew kellha bdana, fimt? Ġlied li kien inqala fis-sens litteralment ġlieda 5 minuti sakemm joħorġu l-uffiċjali u jikkalmaw is-sitwazzjoni. Jiġifieri qatt ma rajna fis-sens demm jew affarijiet u hekk. Demm rajna. Ejwa, jiġifieri demm fuq każi eżempju li provaw jagħmlu suwiċidju jew kellha dana rajna. Kien hemm min qabbad iċ-ċella tiegħu, jiġifieri rajna dik issir ukoll, fimt? Ġifiri, taddi minn ħafna esperjenzi waqt li tkun jgħat hemmhekk, fimt, affarijiet li jiena qatt ma rajt bniedem. Qatt ma rajt bniedem li jkun les biex jitqatta, fimt kemm fis-sens dawk is-16 sena li kont qed ngħix ħajti dak iż-żmien, laqas jiena issa għandi 27 qatt ma rajt. Jitqatta. Jitqatta u fis-sens jitqatta bil-blades, jitqatta ġismu u tista' twassal għal ħafna affarijiet, jista' jkunu problemi mentali, jista' jkun li jrid division oħra u għal dak iż-żmien ma jkunx hemm post għal dak il-priġunier f'division oħra u inti meta tkun qed titkellem ma' priġunier da m'intix qed tistenna li l-uffiċjal ħajjgħidu ismani m'hawnx post il-ħabs għax inti ma taħmilniex u inti qed tagħmel li ħajtin fejn ishom in-nies jarawha b'mod li inti qed titnejjek bihom. Allura what's the way forward li titla' Mount Carmel. Għax Mount Carmel jgħidu li huwa paradise. Vera mhuwiex. Minn fejn il-ħabs. Fimt? Ma nafx, inti ġiri mort il-Forensic Division ta' Mount Carmel. Le, jiena Forensic Division qatt ma mort, ġifieri jiena dejjem bqajt mill-jors u l-unika drabi li ħriġt mill-jors kienu għall-isptar. Jiena kelli ħabib kien qiegħed il-jors u xeba fid-division li kien sema terġa' dak barrani, sema li l-Forensic Division ta' Mount Carmel kienet xi kwalità ta' Paradise. Għax tista' tdaħħal it-tiġiġ jgħidu l-annimali ħafna seba' ma inserta li tefgħu f'ċella umduża u b'xebbadlam u ċ-ċella kienet qed jaqsama ma' Salvo Kalanċ. Tafu Salvo Kalanċ li għandu serial kill. Jekk ma tafux minnu Salvo Kalanċ, insomma, itlu fil-Google u tkunu tafu, u speċa Salvo Kalanċ kien fucking Salvo Kalanċ. Ħalli li waqt li kien qiegħed Mount Carmel kienu jiddopja uħtant kienu jifqaw primlu hekk. Imma xi mort naraħ u mbagħad ħadd qatat alla xina kont minn għalija li sieħbi profa alla jitalla. Ġifieri mort hemmhekk għandna da ġralu Madonna qed jagħmlu xi ħaġa, daħħalta f'moħħi għax Brasek maqsumu. Mhux hekk. Mbagħad mort hemmhekk u hemmhekk differenti mill-viżit tagħkom. Tagħkom kienet kont nidħol u kien hemm dawk ħafna siġġiet tal-plastik fuq wara u hekk. Dik kienet differenti il-Forensic Division tmur hemmhekk jiftaħlek isu kanċell mbagħad bib kbir, mbagħad tiġi isa naqa isa ta' Silence of the Lambs, għandek perspex kbira, u tkun fuq naħa tal-kamera u jkun fuq naħa l-oħra. U jidħol da żobb men. Jiġifieri għas kontakt ma kellkom. Le, ma hemmx kontakt. M'hemm xejn. U jidħol fin-naħa tal-kamera relax. Fucked up, bro, għalli. Għatlu jgħetni għet nirreġistra kif sieħ billi minali għal-biraħ jolberaħ l-għadu kif prova jgħamil suicidju, għet ħares lew għet jitbissem jisu maġġar. Tlu, inti, you're right, speech. Yeah, bro, I thought I was gonna fucking come here and, you know, like the food would be better and we get more television and we get, you know, more time on the billiard. Fuck, bro, this place is shit, I wanna go back. Inti taparsi tal-laqt biex fucking jaqillawk minna. Skuza, daw. U apparentament kienet, umbat, kultant jenna għanaif, apparentament ma kienet ċaġa li s-sir pjuttost komuni, li s-sir komuni, fil-sens li u għamot li dak li kun jinnegozja naqa s-sistema. Iva. Pero ġiri kien hemm konsekwenzi ta' dan ta' ġviri, eżempju kien hemm min biex jitla Mount Carmel kien jibla letteralment ixfafar tal-blades tal-leħja. Issa bil-Malti jekk tiġi ħażina mhux Mount Carmel mu. Issa ma. Taf kif imma inti dak il-ħin
jien ngħid għalija qatt ma ġej f'dik il-pożizzjoni, fis-sens Daqshekk id-disprat. daqshekk id-disprat, mhux għax jiena ma nħossjon kellha jiena ġej tal-abibi mis-sitwazzjoni u għattix jiena hekk u hekk. Però kulħadd irid affarijiet differenti kif tista' tgħid. Fimt meta tkun kbir u tkun qiegħed ma' tfal tista' tgħid huma kienu jgħidu li l-jors hija division ħażina ħafna. Allura dik kienet il-main attraction għax in-nies ridu jmorru ġo diviżjonijiet oħra għax għandek il-bidħu, ċempel fix ħintrit. Jien ma nistax nitkellem fuq divisions oħra, jien nista' nitkellem fuq il-jors, però qed ngħidlek jiġifieri jekk ma waslux bil-kliem, waslu b'affarijiet oħra. Jiġifieri where there's a will, there's a way jgħidu. Taf kif? U disprament, desperate time, desperate measures. Eżatti, proset. L-ewwel semmej xi ħaġa, bro, li inti tħalt il-yours ta' 16? 16 sena hija. Ta' fucking 16. Ejwa. Diġiri għatti l-ħagġa u onestament, meta nikkontemplat għalina moħħi u meta ngħidha lin-nies li forsi mhumiex daqshekk mitla tal-ħabs kif jaħdem, fiex kilomna li t-tifel ta' 16 qed nitfawh il-ħabs. Speċa jien ma naqbilx magħha biex naħseb tifel ta' 16 għandu bżonn riforma. Naħseb dejjem hemm bżonn riforma. Tifel ta' 16 m'għandux bżonn jibda jiġi istituzzjonalizzat minn eta daqshekk żgħira. Naħseb li għandna nsibu mezzi oħrajn biex nikkoreġu anke jekk żbalja fucking right, ġifieri hemm bżonn ta' disċiplina taf kemm nemmen bihom dal-affarijiet. Però ta' 16 li titfa' tifel il-ħabs għalija problematika għall-aħħar. Musa naqbdu fuq għalissa, ngħidu l-ewwel min-naħa tiegħek. Inti tifel ta' 16, meta jissabbat il-martel fil-qorti u l-maġistrat jgħidlek għal-ġewwa inti, x'i tħoss? Mara. L-ewwel darba, x'ħassejt? Konna nafu li aħna l-ħabs mill-lokab. Jiġifieri aħna konna ċerti li aħna l-ħabs. Jiġifieri jistek akaġu moħħok inti tajt minn hawnhekk u ma ċansis ftit li jena ħammur id-dar. ħaġa kienet daqxej ibsa aktar għalina li aħna dal-kas ġara fi żmien il-Christmas. Jiġifieri żmien ta' festi, żmien ta' ferħan. U inti f'daqqa waħda minn żmien ta' ferħan spiċċajt il-ħabs. Jiġifieri tlajna l-qorti, tara l-familja tiegħek kollha jikbu, tara il-familja insomma kollha jikbu kemm tiegħi u kemm ta' min kien hemm akkużat miegħi wkoll. U speċ ta' xintajt li għal-ħabs l-ewwel ma tara ir-reazzjoni tommok. Fis-sens fil-każ tiegħi kelli 16 sena. Tista' timmaġna ommi minn xi xaddit, jiġifieri tara t-tifel tagħha nhar ta' ħadd aħna tlajna b'emerġenza nhar ta' ħadd, il-qorti fil-għaxija, fis-seba' fil-għaxija. Jiġifieri daw l-affarijiet kollha jagħmlu impatt ikbar fuq is-sitwazzjoni li tkun għaddejja. Inti meta tisma' li inti għal-ħabs xokku, inti ma tafx ħassib. L-unika ħaġa li tiġik f'moħħok daw l-affarijiet li tara fuq it-television. Qed tifhimni? Jiġifieri ġlied, mhux ħan iddejjaq ngħid minn għalek is-sapuna kulħadd xi ġifieri, jiġifieri inti l-ewwel ma tidħollok ġo moħħok rejp u ġlied mal-ewwel, fimt? Bżajt? Bżajt, iva, ma nistax ngħid li ma bżajtx għax da kulħadd għandu l-feelings tiegħu, ma naħsibx li fil-verità kulħadd imur il-ħabs ferħan. Taf kif naħseb sens ta' biża jkollu kulħadd bid-differenza torjexxu le. Jien biża kelli, però ma kontx nuri li kelli biża. Fimt? Aka fis-sens inti tasal il-ħabs l-ewwel ma jagħmlu jneżżaw karwin, jiġifieri tifel ta' 16 sena arwin quddiem raġel ta' 50 sena, ma nafx kif tista' tkun komdu. Taf kif? Laqqas. Għalfejn jneżżaw karwin? Huma biex ifittxuk biex ineħħulek l-imsielet tiegħek, jaraw jekk inti x'ħaddaħħal xi ħaġa ta' kutrabandu. U mbagħad minn hemmhekk tiġi assigned id-division tiegħek. Jiġifieri inti tkun qiegħed wara tista' tgħid reception, jgħidlek ġej għalik il-maġġur. Jiġi għalik il-maġġur jgħidlek inti għal division yours, bħal fis-sitwazzjoni tiegħi jiena kont tal-yours. Li kelli tajjeb għal dak iż-żmien li jiena dħalt il-ħabs u tnej minn daw li konna akkużati kienu miegħi. Jiġifieri fil-verità trabbi daqsxejn żgħar. Kienu miegħek fil-yours. Iva, għal-yours. Kemm kellhom żmien l-oħrajn? Għax inti mela minn dal-każ kollu mhux se nidħlu fil-merti tal-każ kont li żar wieħed jidhirli. Iva, jien kelli 16, kien hemm ieħor kellu 18 u ieħor kellu fuq 21-22, jekk mhux se żbaljat. Jiġifieri
correct me if I'm wrong, taf kif. U għamil daqxej ħeġġa t-torra jtat mela jena ħammur u ħajkun hemm xi ħadd li naf. Fimt? Tasal fi division, terġa' jfaqqaw l strip search oħra. Il-jors. Tfawġo kamra, jerġa' jfittxek, toħroġ minn hemmhekk u jtik li mħadda. Hemm xi ħadd f'din l-strip search. Ħassejt b'xi mod li kien hemm element ta' intimidazzjoni, b'xi mod biex nistabbilixxu x'in il-ġerarkija tal-poter li jisma' jiena jekk fucking għatlek ħatinża, ent ħatinża, jiġifieri jekk jiena diġà kapaċi ngħidlek tinża, jien kapaċi ngħidlek fucking tagħmel kollox. Hemm naqra tinħass naqra din tinħass, ma jgħidulekx deret tisma' jiena hawnhekk u jiena fuq kollox bħalma din nisimgħu issa propjament fis-sens il-ħabs kif inhu issa sa meta kont hemmhekk jiena naħseb varja xi nbidel ovvjament id-direttur m'għadux l-istess, forsi ċertu regoli m'għadhomx l-istess. Inti dħalt l-ewwel darba taħt Battistino? Ma nafx ngħidlek x'ismu eżatt. Le, Joanna. Joan, tiftaka Joan Proset. Taħt Battistino, meta kellek 16 taħt Battistino tħalt. Ejwa, Joan. Nitkellmu naqa fuq Battistino jiena kelli esperjenza tajba ħafna ma' Battistino. Le, Joan mara tajba. Mara tajba kienet isa il-mami tagħkom, kif kont nitkellem magħha. Ma' Joan li għandek tittimxi bis-sew, jekk tipprova timxi b'mod ieħor, jew kellha tipprova tibbrajbja jew kellha tidher ta' xi ħaġa m'intix jaħat induna mal-ewwel. Le, kienet xarp ħafna. Tittorja rispett, però kif inti turi li inti timbidel, li inti werdi li timbidel apparti kollox għax hemm għal ċertu żmien ikun sejr fil-linja tajjeb biex jara x'jista' jekkwista mandaw in-nies kif jara li huma kwista xejn to his likings perġajna. Nadu għal Battistino, jekk tista' titfali fuq l-iskrin x'imkien bħala nota Battistino għax nixtieq nitkellmu naqra fuq għax Joan kienet anka lija kienet pjuttost punt pivitali f'ħajti li forsi jekk kelli ċertu stereotipi moħħi ta' x'inhu persuna li mexxi il-ħabs, Battistino biex ta' mhux xejn li naħseb ħafna minnhom. Imma mela inti qed dħalt il-ħabs, kont imbeżza ma bdejx turija. Le xi. Kif bdejt il-negozja ma disparità bej dak li bdejt ħoss u b'dak li bdejt turi? Xi bdejt turi? X'kienet l-attitudni ta' Mason meta daħal il-ħabs? L-attitudni tidħol b'sidrek miftuħ u inti diħel il-ħabs, jiena dak iż-żmien ħassejtni li jiena inferjuri fuq kulħadd għax diħel il-ħabs. Taf kif? Inferjuri ġvi inqas minn kulħadd? Le, fuq kulħadd. Superjuri. Superjuri. Superjuri fuq kulħadd għax inti dak iż-żmien tajt jekk tidħol il-ħabs jiena ta' attani ħafna. Tħossok fis-senta Santa Lucia. Proset. Pero ma kien vera xejn minnu da, ġifieri, ma dak il-ħin hekk ħassejt, ġifieri dħalna l-ħabs niftakar għadni niftakar il-preġuni l-ewwel wieħed li rajt, ġifieri laqana l-ewwel kelma għax ixedinaw. Fimt sa dan it-tant ilħaqna tlajna fuq rawna ċella tagħna, fis-sens fil-verità iwerwer minn ġewwa, però tipprova tidher taħirhom minn barra. U niftakar aħna dħalna tard, jiġifieri aħna. Inti tajt żewġ affarijiet, sekond, għax tajt li minn ġewwa kont imwerwer. Imwerwer hija. Però tajt li ħassejtek superjuri. Ejja. Ħassejtek superjuri, jew kont qed tilagħba ta' superjuri. Tilagħba ta' superjuri fil-verità. Fil-verità, fimta x'inti tipprova turi li inti taf ħalli bil-Malti. Tikkumpensa ħalli ma jdejqu Eżatt. ħalli ħadd ma jazzar. Eżatt, diki għal xiex mhux fil-verità you put on the show biex kulħadd jieħu stebbek minnek. Il għaliex għax nerġa' ngħidlek inti timmaġna dawn l-affarijiet li ġraw tal-films. Jiġifieri jien għalija stajt naqla daqqa ta' sikkina għax ma kontx ħanaraħħa ġejja taf kif tippretendiha din il-ħaġa taf kif. Apparti li jien rajt ritratti tiegħek meta kellek 16-il sena u qed nipprova nimmaġinak tipprova eżatt. U għabli konċinat għannek, bro. Issa kasfor tal-bejt, istadajt. Fil-verita jena, u inti vera nxibħu meta konna zaħar, it-nejbi għand it-nej isnabba. Naħseb passport tal-bejt kellu aktar rix minni dak jizmin ġifri kien jider akbar. Il-rizultali li iva. Insomma, u għallora meta kont il-ħabs juri kont it-tawal naqal sienek. Jien kont daqxej zaħira nkejjus. Dak iż-żmien konti inkejjus, niftakar li konti inkejjus, kont nilagħba tal-kiesaħ. Fil-verità kont ibbulijat ħafna, jiġifieri dak iż-żmien kulħadd kien jagħmel li jrid bija sa ċertu aspett, jiena kont tibta bniedem. Kont ibbulijat fil-ħabs? Il-ħabs kien hemm daqsxejn żgħira, fimt, però mhux isa kif taqbad bħala verbalment, mhux fiżikament.
Taf kif? Għax inti fiżikament ovvjament ħataqla l-paroli, imma inti xi affarijiet tisma' fimt eżempju. Affarijiet minn daw eżempju mitkun se kelli widnejja kbar, palillu, spiċċajt sowjat il-ħabs, spiċċajt sowjat il-ħabs, taf kif kien hemm Min kien jgħidhomlok daw l-affarijiet? Priġunieri oħra, kien hemm priġunieri Ma oħra. mhux il-ħabs bħalek qegħdin għal fejn jgħidulek dil-ħaġa. Ejwa, però kulħadd jipprova jħossu aħjar minn ħadd ieħor, fimtakar kif taqbad tajt. Il-ħabs eżempju ġieli jkun hemm familji aħjar minn oħrajn. Kif nista' nispjegari. Familji wealthy jew kella jagħtu każ aktar lit-tifel tagħhom jew lil min ikun hemm il-ħabs u inti m'għandek il-ħadd. Jiġifieri dik diġà tagħmel differenza. Kien ikun hemm tfal li ġejjin minn familji fej daw ingħataw edukazzjoni, fej laħqu ċertu livell ta' edukazzjoni, forsi jkollhom ċertu aċċess. Jgħat maltajt, magħhom fil-ħabs sistema. Le, kien hemm. Jiġifieri kien hemm nies ta' skola, kien hemm nies tal-affarijiet tagħhom, kien hemm nies bil-business tagħhom terġgħu tajt jiġifieri. Ejwa, u mbagħad kien hemm nies li daw laqas għandhom dar barra jew ommu missier jew laqas jafu ommu missierhom minn huma. Jien niftakar priġunier minnhom ħareġ tliet wara reġi daħal. Għaliex? Għalli hawnhekk aħjar minn barra, għalli għax hawnhekk għandi sodda, għalli għandi television, għalli għandi DVD, għalli għandi saqaf fuq rasi, għalli meta jkolli l-ġuħ, għalli nsib x'niekol, għalli fuq barra m'għandi xejn minn daw. Jiġifieri il-verità hemm u krudili ħafna li llum il-ġurnata maturajt jiena dak iż-żmien kif għallek dal-priġunier għatlu mela bro, sow tagħmel hawnhekk aħjar minn barra sow għamiltu. Però llum il-ġurnata tħoss għal dak il-bniedem li qed hemm ġew għax għandu deċiżjoni ġo moħħu jew kella jaħsibha b'xi tal-imot li huwa aħjar għalih il-ħabs għax it's a safer place. Li għalija l-ħabs is not a safer place than outside, fimt. A safe place is at your house, id-dar tiegħek, fimt tal-kumdità tiegħek, mhux il-ħabs. Taf kif? Inti l-ħabs numru daqs ħaddieħor. Qed tifhimni inti numru. Ġifieri li kienet waslu għall-kriminalità dak il-proċmu kienet li M'għandux fejn. m'għandux fejn imur, might as well jikkommetti reat. U daw mhux affarijiet li jivvintaw, dan tarhom bajnik jasal issibtu l-ħadd ma jiġi jara ħadd lil dal-bniedem. Jasal il-ħadd kulħadd diħel bl-ikel u dan m'għandux ikel tad-dar. Jiena mhux biex niftaħar jew kella biex inħossni king ta' jiġifieri, però li ċedejt li kelti, jew parti mill-li kelti, anka ħwejjex tiegħi jiġifieri ġodda fjamanti u kont intihom il-proġunieri oħra. Fimt, ma kienx li sbaħ deċiżjoni tiegħi, ma qalbek ma tikx. Qalbek tħoss kulħadd għamilt jew x'għamilt, nemmen li kulħadd għandu kuxjenza. Hemm ħafna empatija bej il-priġunieri l-oħrajn. Tinħoloq komunità ta' fratellanza kontu tkunu isom. Mela, dil-biċċa ta' xogħol ħajkolli nitfadaq xejn dal-ikraħ fuq il-maġġor li kien hemm dak iż-żmien. Aħna konna nippruvaw ningwalawha ma' xulxin. Ġieli jkun hemm grupp ta' 4 Maltin ma' xulxin, il-barranin jintafgħu għalihom ġieli nitħaltu. Però kif il-sitwazzjoni kienet tiġi daqsxejn żgħira close li aħna qed ningwalaw qed nirranġaw naqa' ma' xulxin. Tirranġa jiġifieri isma' xbin jien għandi ċempel fis-sitta. Fimt, erħili naqal ħin tiegħek ħalli ċempel jien jew ħalli nidħol ħasel qablek għax lil ma jkun daqsxejn żgħira aktar kiesa u inti tista' portih. Daw affarijiet li inti għandek komunità. Inti ssir komunità daw in-nies tagħhom kuljum, jiġifieri inti mingħajr ma trid ikun hemm dik in-naqa communication. Però kif konna nikkomunikaw b'mod tajjeb, jiġifieri kien dejjem iwaqqafna l-maġġor tal-ħabs. Għaliex dubi ta' droga, għax għandhom xi ħaġa x'jaħbu, għax qed jivvintaw xi ħaġa. Allura l-maġġur kien biex jara kif ħajamel minn kollox biex ikisser dik ir-relazzjoni bej priġunier u ieħor. Però sfortunatament. Minn daw is-suspetti li kellu dal-maġġur. Ftit kienu vera. Ftit kienu vera. Ftit kienu vera. Ftit. Vera ftit kienu vera. Però l-anti probabbli kien li inaddaf iktar mill-li intom ikolkom speċa xi kwalità ta' soċjetà kooperattiva li fil-verità nemmen l-iktar ħaġa li għandkom bżonn ġew għax intom fl-aħħar mill-aħħar tridu toħorġu minn hemmhekk biex tikkooperaw mal-bqija tas-soċjetà, ġifieri titgħallmu kooperazzjoni hemm ġew naħseb għalija hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Mela, però qabel dak kollu, bro, ma kontx dat tifel xejn. Ġifieri inti bej ma nafx eżatt l-etajiet, ma nafx li int kont kadet. 12, 13 sa 15. Minn 12 sa 15 kont kadet. Ejja. Sewa.
Spjegalna fuq, mux bżon wis dettali, kadett xinu. Mela, jena kont nattendi il-Marines ta' Harkirkop, jiġifieri jessi Marines ta' Harkirkop, ġiet nirrida xi ximmur għax missieri kien soldat, palma ġieli tkellimna wkoll. Missieri kien soldat u għal dak iż-żmien rid nimxi fuq il-linja ta' missieri li kont nieħu pjaċir biha fim ma kienx xi ħaġa li kont immur kontra qalbi. Bdejt dan il-kors, konna nattendu darbtej fil-ġimgħa u jiena tajt l-eżamijiet biex nitla' kadett. Kadett tkun grade, l-ewwel grade li tista' titla' inti u tittati eżami għalih. Jiġri eventwalment, jekk inti tuħu dil-modija ta' kadett. Ija. X'tista' ssir? Mela, fil-futur inti jingħata xogħol mal-maritime, jiġifieri jekk inti tgħaddim il-korsijiet. Mal-maritime huwa il-parti navali tal-militar Malti. Soldat ta' fuq il-baħar tista' Soldat ta' fuq il-baħar. Sejler, taf kif? Għax inti fil-parata ta' sejler tilbes, mhux bil-kemo. Il-kemo fuq ix-xogħol sejler waqt parata, jiġifieri kollox bil-kappellu hekk. Kont tajt il-korsijiet u kont għaddejt, kont ilħaqt l-ewwel livell ta' kadett. Wara ftit ta' żmien ġietna opportunità li nitilgħu l-Ingilterra biex nagħtu 3 korsijiet. Daw il-korsijiet kienu powerboating, shooting u canoeing u jiena l-grazza tal-Alla ommi ħallsit li l-passaġġ along with two other people u tlajna. Jiġifieri da minn grupp ta' 50. Ommu ħasset tiegħek u ta' tnejn. Le ħasset tiegħi u kien hemm tnejn oħra li telgħu magħna. Sewa. Aħna tlajna hemmhekk biex nagħtu l-korsijiet, jiġifieri huma kienu stritti ħafna, għadna fuq HMS Bristol, jiġifieri huwa vapur militari propja tal-Ingliżi. Da ssib is-soldati jiġifieri l-Armed Forces tal-Ingilterra diġà fuq u jiġifieri da ma m'għandniex tawna vapur. Isma' ħuduh dan kollu għalikom. Aħna kellna ħabtu biċċna jiġifieri ma' soldati vera. Tifhem? Ta' tifel ta' Tatna 13 sena. Meta kont fuq l-HMS Bristol int kellek 13. 13 sena hija. U tlajna hemmhekk, jiena kont għażilt it-3 courses li huma jiġifieri għażilt ix-shooting u l-powerboating u l-canoeing ukoll. U bażikament is-sistema kienet li tqum fil-5 ta' filgħodu, 6 ta' filgħodu taqbad tiblakka żarbun, spit and shine, jiġifieri. Kulħadd għadu bil-ġobhom majnejh filgħodu, jiġifieri ħadd ma jkollu ftit jagħmel xejn. U nimxu biex noħorġu għal fuq id-dek tal-vapur. Tintefa' ġew assembly, ġifieri line, kulħadd jgħajjatlek ismet, jagħmellek l-spot check tiegħek bħala uniformi, żarbun, l-aktar iż-żarbun li kienu jinnotaw, u mbagħad timmarċi għal breakfast. Jiġifieri marching, konna mor neħdu l-breakfast, nimmarċjaw lura, jiġifieri bżaq mimlija, terġa' timmarċja lura u tmur għal kors tiegħek. Wara l-offsinar ikollok il-kors liħor u mbagħad filgħaxija daqsxejn żgħira divertiment. Da reġim strikt ħafna. Ejwa, strikt ħafna. Ma nafx teżistix reġim iktar strikt mill-militar Ingliż fid-dinja, speċa naħseb jiena il-konkwista li għamlu tad-dinja għamlu sforz id-disciplina estrema li għandu għax dawn għandna gżira daqshekk bela u d-dinja. Imma inti din id-disciplina kif kont irrelata magħha, ma nistax nimmaġna meta John kellu 13 sena kieku tefgħu fuq dak il-vapur, qabli kienet tagħmilli ħafna fucking ġid. Imma ma nafx ġifieri għal tifel ta' dik l-età li f'daqqa waħda tħabbat wiċċu ma' soldati vera, tistembaħ fil-5 ta' filgħodu. Biex d-diligenza u d-disciplina kollha lilek kif affettwatek? Ma tantx kellha affett fuq, fis-sens jiena dak iż-żmien l-età fem tkun żgħir, kont nieħu pjaċir biha ħalli nkun onest miegħek, jiġifieri ma kienx ejwa le ma kienx iddejjaqni. Jien kont nieħu pjaċir u hekk billi nżomm. Ma qabel ma mort fuq l-HMS Bristol. Kont diġà ddixxiplinat. Kont naħseb ma kienx wasal dak iż-żmien jiġifieri li bdejt inbiddel daqsxejn il-mentalità tiegħi. Dak iż-żmien kien hemm daqsxejn żmien jiġifieri diffiċli għax dak iż-żmien tlift il-missieri u missieri kienu sseparaw u naħseb ommi kienet tagħmel dak kollu li tista' biex li żommni il-line. Ija ma hemm in line. Għal-line. Hemm in line. But hemm fucking tistemba fil-5 ta' filgħodu bl-spit and shine. Però kienet xi ħaġa li toġobni għax. Oġbitek Ejwa, għax missieri kien fuq dik il-linja, jiena jisni l-affarijiet li kienu jogħġbu l-missieri kienu jogħġbu lejli, missieri kienu jħobb ħafna l-ajruplani, eżempju, kien joħodni nara l-ajruplani ġejjin u sejrin, jiġifieri jiena l-bliet tal-imot qed nagħmel xi ħaġa li nista' nikkuntenta l-missieri. Jien bqajt fiha, fimt, u ma kienet iddejjaqni xejn.
taf kif. Ġifiri, I was. Anzi kont speċa gbur Gbur, ħafna, ejva. verżjoni zaħira tiegħu. Ejva, proset. Kurzita, missierek, meta għax kien hemm punt f'ħajtek fejn missierek ma kienx għadu hemm. Eżatt, dak ismin missier ma kienx. Naqbdu għara dik, naqbdu għara, tajb li forsi nagħmlu analiżi żgħira kemm korrelazzjoni bej ħajtek biex ta' tisfaxxa ftit u missierek ma kienx daqshekk preżenti u forsi li dik il-ħaġa affettwati. Mela, inti mbagħad mill-kadets isek żgħar majt ta' xi 15 jidhirli. Gradwajt mill-korsijiet, għaddejt minn 3 korsijiet, Sewa, u dawk flying colors, xieġifieri tigradwa flying colors mill-kadets. L-ikbar grad, għax inti għandek sa level 3, għandek level 1, level 2, level 3, nġibtom level 3 kollha l-huma jiġifieri. Kollha l-huma. Ejwa, għandi ċertifikati biex nuri. Fiċ-ċert, inti probabilta li eventwalment kieku kienu jaċċettawk fil-militar Malti. Le, u hekk kien li inti tinżel lura Malta għandek daw il-korsijiet, kif inżilna lura Malta l-ewwel oġġett li morna l-Maritime li hija l-imsida jiġi hemmhekk fuq wara. Għas nafta ma xejnu. Insomma, konna morna hemmhekk u għalunna speċ ta' jekk intom tiqpaw fuq. Ejja, sammiżu qiegħda fejn kienu ikun hemm dawk it-tugboats jkunu hemm il-P25, il-P30 dawk. Ikunu parkjat. Issa hemm il-Jot Marina, issa komplu jżidu l-Jot Marina. Ġejja aktar għad-dawra daħlu aktar il-ġew. Ma dak iż-żmien ma kien hemm xejn. Ejja. Skużat, mela, ta' 15 gradwajt. Ejwa. Ġejt lura Malta u kienu offrowna xogħol li meta nagħlqu 17, 18 għandna apprenticeship magħhom jiġifieri. Kompli l-apprenticeship sal-18 ikollok xogħol garantit. Sewwa. 25 sena servizz u barra bid-daq. Sewwa. U mbagħad imma ġara spiex ta' ħajtek mill nista' nifhem għajn bej 15 u 16 ħadet xejra kompletament differenti. Biex ta' f'daqqa waħda Mason rrit irsib li l-nifsu bħala raġel, id-deċida li rrit juri d-dinja xieġifiri xisarraf, bat tamel it-pinġija, bat taqqapelsinek, eccetera. Għaddina naqra minn dak il-proċess, ġara dak il-parti ta' ħajtek. Ma, eżattament, ma nafx xkien il-kaġun ta' dil-bidla f'ħajti, ġviri, straight and plain, najdek dak iżbin bħalmet najdu kalli ta' zaħira, u bil-Malti xtaqt inkun raġel u nagħmel affarijiet li għamel raġel. Ġviri, bażikament tkun tixtieq tesperjenza l-parties, tesperjenza li toħroġ ma' sħabek, tesperjenza l-ewwel tfajla tiegħek kien sa żmien sa 15 sena qatt ma kelli tfajla. Ġifieri, u nżilt lura Malta u tibda tara l-ħbieb tiegħek kif irħulek ara ġibejsin lura u hekk u nsejthom il-kadezz. Ġifieri, mort tajt l-uniformi lura, l-ignorant li kont għal dak iż-żmien, tajt l-uniformi lura tiena daqshekk kadezz ħanara x'nista' nieħu mill-ħajja jew x'issara fil-ħajja. Fimt, u hemmhekk naħseb ġew ċertu ġieli laqsija deċiżjoni, ġieli tant tkun qiegħed għaddej, jekk tista' tgħid forsi tifhimni għaddej, li ta' madwarek ma tagħtix każ x'inhu għaddej, inti ġast dak il-ħin hija tiffokat li għandek tir, jekk ikollok tir dak iż-żmien, u inti hemm jiġifieri. It-tir naħseb dak iż-żmien ikun naqra li ishom sħabek jaċċettaw kulli jaħsbu li inti cool u denju tal-biberija tagħhom. U inti ma tkun naħseb li jiġri fl-adolescenza l-ħafna speċjalment subien li naħsbu li biex sħabna jew jaċċettawna jew iktar milli jaċċettawna iktar isuna tkun joker. Tkun il-joker, tkun U jena provajt nieħu dik il-pożizzjoni. Risk taker u dawn l-affarijiet. Jena bażikament il-kumpanija li kont nagħmilha magħha kienet dejjem ikbar minni, jena qatt ma għamilta ma' kumpanija tal-istess età tiegħi, għalkemm kelli 3 teħbieb 4 teħbieb. Għalfejn kont fittex kumpanija Mela. li għandek taż minn minnek, isma' inti trid ilma' li orajt, Għaxin ħatrifil. tħabbix rasi. Wis kien nista' naħseb niftuħna iktar tard jekk Mhux problema. Li orajt. Mela, għalfej x'kienet l-għażla li tagħmilha ma' wħud ikbar minnek, tipo ma kienx hemm Santa Luċija, ma kienx hemm żgħażagħ ta' daqshekk li kienu jtuk baż, x'kienet is-sitwazzjoni? Mela,
Kien hemm żgħażagħ ta' daqsi, mhux żgħażagħ ta' daqsi kienu 4, jiġifieri 3 konna aħna Santa Luċija mhijiex lokalità enormi, taf kif hija anzi pjuttost lokalità żgħira. Taf kemm hemm nies jgħodu Santa Luċija? M'għandix idea ta' qatt ma tajt każ. 3000? Xi 3000 qed jgħidilha l-bom più o meno. Hemm 3000, jiġifieri. Noqogħdu fuq għax għandu ġlek. Mela, alright, komunità żgħira. Nofsom tista' tgħid li kienu xjuħ, kwart ieħor adulti, u mbagħad hemm aħna, l-aħħar kwart huma aħna. Ħbib ta' daqsi kienu 3, jiġifieri aħna dejjem provajna nkunu man-nies ta' ikbar ta' ikbar minna. Jiena biex forsi nikkwista daqsxejn żgħira attenzjoni. Mela, biex noħu sponsor. Bona kif tella li fuq l-screen li l-popolazzjoni ta' Santa Luċija hija 2954 fl-istess ħin biex nissottolinja wkoll li l-bon waqt li qed jurin li rid jurina xi ħaġa fuq l-screen għax minn warajk ma rajtux, qabad ukoll it-testikoli bħala sinjal li t-testikoli tiegħu huma probabilment naqbar minn taħat ieħor minħabba li kien jaf dan il-fatt. Il-korrelazzjoni bejn dawn iż-żewġ fatti li ġifieri il-kontenut tal-iskrotu tal-bone u l-popolazzjoni ta' Santa Luċija eżatt jiena ma fimtix, però good luck. Naħseb minn hawnhekk nawguraw il-bone kemm għal-fatt li jaf x'inhi d-demografika tal-pajjiż u kemm għall-iskrotu imdaqqas u mqaddes li għandu. Eżatti. U jena provajt nieħu l-pożizzjoni tal-Joker. Xkont minn għalija li jien kif ħankun il-Joker u nippoppa sidri bħalma għamilt meta jiena dħalt il-ħabs. Swini naħseb id-doppju tal-lisa ta' Swini għax bħalmat li kont niġibbu li ħafna jiġifieri, però dik kienet l-iktar ħaġa għax jiena rrid nagħmilha ma' nies ikbar minni, għax jiena dak iż-żmien kont inħossni tajjeb li ma nagħmilha ma' nies ikbar minni, eżempju nkun miexi fit-triq u nara t-tifel ta' 16 sena kont taf kif. Akka jekk isellem li dak iż-żmien kont imbaxxira nolli sidri u mbaxxira rasi ta' parsi ma rajtux neqpaddej. Ma x'kont tħoss għal dak it-tifel? Kont tħoss tmerija jew sempliċement kienet parti minn dak it-tifel għalija ma kien xejn. Ġifieri kont tħossok superjuri, ġenwinament kont tħossok. Dak it-tifel għalija ma kien xejn. Jiena għalija kont high class, high grade. Dak iż-żmien tista' tgħid jien kont ħafna ħjar minn ħadd ieħor u dak it-tifel għalija ma kien xejn. Sfortunatament, fimt ġifieri demma dak iż-żmien il-mentalità tiegħi hekk kienet. Id-drogi tlu f'din l-istorja b'xi mod? Ifhimni, użu personali iva. Jiġifieri użu personali iva, jiġifieri ma nistax neħeba wara subajja jiena kelli ħabit ta' droga tal-ħaxixa dak iż-żmien. Hemm ta' 15-il sena kont pejjeb l-ewwel sigaretti. L-ewwel sigaretti ġib ċikka jiġifieri ġest kien hemm dil-kumpanija u għamlu joint u tiżżewġ nifsi u mela biex nipprovaw naraw x'tiġri. U bħalmet ngħidlek Santa Luċija mit-tnejn sal-ħadd kollox l-istess. Jiġifieri kull ma kien hemm żewġ teħwienet dak iż-żmien, stationery u confectionery. Il-gażini dak iż-żmien ma konniex nifrekwentaw jew kellha konna mxejn minn gażin fis-sens aħna x'ħammur nagħmlu l-gażin bla biljard. Snooker kellna wieħed f'dar raħal. Santa Luċija kien hemm snooker wieħed. Jiġifieri konna limitati ħafna, jiġifieri aħna l-escape tagħna kienet għal-mod tal-kelma jasal is-sibt, omna ttejna l-flus, mingħajr ma tkun taf li ommok x'ħatagħmel inti bil-flus. Konna naqdu l-flus kollha tagħna u nixxu biċċa smoke. Jiġifieri konna isma' mela jien għandi dal-flus, ħanaqsam miegħek ta' eżempju fimt. Naraw il-flus li jkun qed fadal wara u konna nġibu take away. Jiġifieri pizza naqsmuha bej 4 forsi dak iż-żmien jew nġibu 6 hot wings u kulħadd jieħu wing waħda. Ma kienet xi ħaġa differenti. Ċelebrazzjoni tal-weekend kienet di. Eżatt. Ġifieri kontu tagħmlu mit-tnej sal-ħadd pratikament stonjati, probabbli tibdew tpejpu wara. Fuq bank litteralment. Fixin kontu tibdew tpejpu fis-sajf naħseb minn filgħodu. Ġifieri fis-7 ta' filgħodu, 7 ta' filgħodu konna nkunu l-bandli, ġifieri. Bid-differenza li mbagħad is-sibt noħorġu fil-għaxija. Toħorġu fil-għaxija, ġibu take away. Pejpu joint ieħor. Pejpu joint ieħor u naħseb tintefa' għan ċaħat, PlayStation, ġieri kien hemm każi. Storja ta' kull grupp żgħażagħ tal-irħula, speċjalment subien,
Anka tal-epoka tiegħi jaħseb wara, mhux Ejwa. wara, ma tal-epoka tagħna tnejn. Demma konna nintafaw għan xurxin, ġviri ġilir għadna 5 ġo sodda, jew minn mal-art, minn fuq is-sod, taf kif. Emma ma kenniex wej oħra, kif, mux ma kenniex wej oħra, ma iżminijiet imbidlu ġon. Fis-sens dak iżminijiet konna limitati ħafna aktar mill-li għedin l-lum il-ġurnata, jek tipprova tikkumpara tifel ta' 15 sena dak iżmin ma tifel ta' 15 sena l-lum. Naħseb tifel ta' 15 sena l-lum għandu aktar mezzi soċjali, tinsiex dak iżmin aħna ma konniex nitkellmu fuq Facebook, jiġifieri aħna konna nċemplu dar hello, hemm ċikkut tifel. Ejwa ta' Ħabtu dak iż-żmien, inti mhux 10 snin iżgħar minni men. Ejwa, issa dak iż-żmien jien niftakar da żmien li qed insemmilek. Ommi kellha l-kompjuter, il-kompjuter kellna aċċess ta' sija fil-għaxija biss għalih, konna bil-kart. Kien blejdi, mhux kien Bil-dajla. High five. Bil-high High five, five. ASL, PLS, kull waħda, l-MIRC kellek inti. Ejwa, ma dak ma konx ikellem l-ħbib fuq. Eżatt, hemmhekk konsa kellek dar marġi, kull waħda li għandha F, jisimha ASL, PLS, ASL, PLS. Tajja se tiktibha fl-irqad. Tifhimni? Ġifieri komunikazzjoni. Mobile kenna dak iż-żmien, ġifieri ma nistax ngħid li mur tal-estrem li laqqas kenna mobile, però kemm il-darba kellek kredit fil-mobile għal tifel ta' 15 sena. Aħna kellna l-mobile għax konna nitfgħu diska fiha, MP3 tagħmel xi nofsija tibgħat bl-infrared, mobile ma' xurxin biex tajt li għandek diska miegħek fit-triq. Ġifieri aħna bil-Malti jew konna ħabtu għal xurxin jew kellha nintaqgħu bil-pjazza jew affarijiet hekk. Kif qed ngħidu bej 15 u 16 li qisu batt ix-xala. Eżatti. Batt kumpanija dubjuża jew forsi. Proset. Forsi għatta żgħażagħ bħalek li kienu qed speċa kienet jisbaljaw daqshekk. Eżatt. Mhux neċessarjament nies li kienu ma intrinsikament iżjiena. U ta' 16 kif għadna l-ewwel tħalt il-ħabs. Sewa il-każ ma nistgħux nitkellmu dwaru, subġudice, kelma li tallimni għallimni li mhux għajsaċ għallimni l-bon. Sejtu eżatt, spjegali x'inhi qed l-isma' subġudice tajba. U reġa' mill thumbs up u reġa' mis l-iskrotu. So il-każ qiegħed subġudice ma nistax nitkellmu dwaru, ta' 16 tħalt il-ħabs, għamilt 3 xhur hemmhekk, dawk it-3 xhur għalfejn għamilt l-ewwel 3 xhur li għamilt il-ħabs, ġin darbtejn mort il-ħabs. L-ewwel 3 xhur għalfejn għamilthom. Mela l-ewwel 3 xhur kienu għax aħna jkollna arrestati, ġifieri kien hemm provi li għadha trid toħroġ u kien hemm affarijiet li għadu jridu joħorġu u huma jibatuk il-ħabs biex ma jkun hemmx temperament mal-evidenza, ġifieri Biex ma tkellim xieda. Proset diki. U dan wassal biex aħna minna 3 xhur il-ħabs. Tawna l-bejl, il-bejl tiegħi kien bl-iffirmar kuljum, jiġifieri ta' 16 sena bum diġà rrid niffirma kuljum. Lokalità differenti, meta ta' 16 sena ma jkollokx karozza. Għajet naqa' bro, għajet naqa'. Għaret. Dak iż-żmien ta' 16 sena tefgħu li niffirma jiġifieri 7 darbit kuljum. Dak iż-żmien inti karozza ma jkollokx, jiġifieri diġà hija diffiċli biex tmur kuljum tiffirma minn Santa Luċija l-Ħalluqa sakemm ma timxiex kuljum. U tefawni bil-ħin. Fej konsoli lokalità, għaxet nara l-bon miswitxu. Għalfejt miswitxek? Ġar? Salurik. Iftaħ qalbek miegħi. Salurik. Torino wara? Alright, skużani. Mela. Ma ġara xejn. Il-lokalità fejn kien? Viżiv tal. L-impatt viżiv ta'? Ħanibatlik. Alright, ħattalla li fuq. Mela, wara li ħriġ mill-ħabs kellek tiffirma kuljum biex kun jafu bażikament li ma ħrabx mill-pajjiż, fejqiet, kollok xi kwalità ta' disċiplina. Issa, mara tiegħek tibgħat il-ġismu. Fl-imlokalità kont tifferma, skużani? Mela jien kont nifferma Ħalluqa dak iż-żmien, Ħalluqa. Ħalluqa. Minn Santa Luċija rrid nitla' Ħalluqa. Sewwa. B'konsegwenza li kont insib l-assa magħluqa, jiġifieri ommi bil-Malti kienet tagħmel aħjar li tista' biex twassalni, kienet titlaq mix-xogħol għax ommi kienet taħdem kważi 13-14 Minn Santa Luċija sa Ħalluqa. Ġili kienet waslek ommok u ġili kont mur tal-linja? Tal-linja ma kienx tidħol. B'dak iż-żmien. Ma kienx tidħol. Biex tidħol għal Ħalluqa rrid titla' l-Bilt. Taqbad tal-linja mill-Bilt biex tidħol Ħalluqa. Tifimni un bat terġa l-istess ħaġa. Ġieli mxejta, jiġifieri ħatta li qbatt u mort mxejta. Kemm kienet toħodlok il-mixja?
Għandek 20 minuta lem, 20 minuta l-ura. Mux gravi. Mux gravi, ma. Kellek xogħol dak iż-żmien? Mela, dak iż-żmien jiena kont naħdem buġibba bħala kitchen hand, jiġifieri, kont naħdem naħsel tazzi, naħsel platti, jiġifieri kelli xogħol dak iż-żmien. Ġifieri, mela. La, ġifieri għax inti kont toqgħod Sant'Luċija. Ejja. Tmur buġibba xogħol. Ejja. Kuljum kont taħdem 5 day week. Part-time. Part-time. 3 darbit fil-ġimgħa. 3 darbit fil-ġimgħa. Alright. Fil-għaxija, fil-ħodu? Ma kienx ikonna ġili għamil ġurnata sija għammek, fimt? Allora mbagħad dik il-ġurnata kif tmur tiffirma? Ma tistax, mhux ma tistax, bil-Malti trid jew tiftaħ qalbek tajt isma' jien għandi problema li nitla niffirma. Fimt, eżempju, għamil żmien naħdem ġo ristorant ieħor meta ovvjament avvanzajt fl-età. Kont naħdem ġo ristorant ieħor u ġieli kelli ngħid lill-imgħallem għatlu isma' għatlu jien għandi dil problema u ġieli tlaqna minn idejna biex wassalni u waqt il-ħin tax-xogħol jiġifieri, imma di ma kienx seta' jagħmilha kull darba. Qed tifhem jiġifieri inti tipprova l-aħjar billi tista' biex iżżomm konsistenti mal-iffirmar tiegħek. Fimt, imma inti issi problemi ta' ħajja ta' kuljum bħal ħadd ieħor, da mhux jien l-ewwel bniedem li kelli shift mit-8 sa 8 ta' 12 sija. Issa jiena rrid niffirma bej 7 ta' filgħodu 8 ta' filgħaxija. Qed tifhimni? Ġieli provajt immur qabel, nofsija qabel eżempju is-6 u nofs biex nipprova ngħidilhom ismani. Għandi bżonn niffirma x'jien għandi 12 sija xogħol. Kienu jgħiduli ma nistgħux inħalluk tiffirma qabel is-7 ta' filgħodu. Jiena kont naqbad ġifieri tal-linja, nieqaf niffirma, nerġa' nistenna l-istess linja biex nitla' x-xogħol. Meta kont inkun eżempju f'stanari. Mhux fis-sens, mela, jiena nifhem li l-istat għandu bżonn ikollu disċiplina fuq in-nies li qegħdin fuq bejl. U naħseb li importanti biex iżżomm trekking tagħhom. Iżżomm trekking u rrid ikun hemm da tip ta' xi limitazzjonijiet irid ikun hemm sewwa. Jekk jiena suppost qed inħares lejn dan il-persuna biex nkun ċert li mhux se jkun ta' periklu l-bqija tas-soċjetà, importanti li jkolli xi kwalità ta' riedni fuq. Il-problema li mbagħad tinbet meta ir-riedni jikkawżaw problema biex dak il-persuna jagħmel affarijiet li huma tajbin bħal li jkollu xogħol. Eżatt. Inti ma tistax titfa' bniedem fuq bejl u tillimitalu kull aspett ta' ħajtu. U qatt ma sibt xi ħadd li daw it-termini ta' fix-ħin trid tiffirma, daw negozjabbli, tista' tinnegozjahom ma' xi ħadd hemm xi ħadd li jista' jgħinek dwarhom. Mela jiena biex inbiddel il-ħin tal-iffirmar qatt ma applikajt, ħalli nkun onest miegħek. Però applikajt biex innaqqas l-iffirmar tiegħi. Jiġifieri jiena wara 7 snin iddeċidejt li enough senaf, tlift biżejjed u applikajt jiġifieri biex naqa' għal darb titnaqqas. U kont ġibta 3 darbiet fil-ġimgħa. Min jiddeċidi ħaġa bħalli? L-imħallef jew l-maġistrat. Jiġifieri inti titfa' rikors ma' l-avukat jitfa' l-affarijiet li inti tixtieq. Fis-sens li jsir mbagħad jara x'tista' il-qorti x'tista' tik. Issa jiena f'dal każ kont ġejt li nifirma 3 darbiet fil-ġimgħa, il-ħinijiet baqgħu l-istess u kont ġejt nhar it-tnejn, nhar it-tnejn, nhar l-erba' u s-sibt għandu jkun. Kif kienu jew nhar it-tlieta l-ħamis u s-sibt. 3 ħamis u s-sibt, darbiva darba l-erba'. Eżatt, u xorta waħda kont insib problemi għax da inti ma tistax li tax-xogħol tgħidlu għandek full time ismani nhar it-tlieta ddaħħalniex fis-seba'. Nhar il-ħamis laqqas u nhar is-sibt laqqas. Taf kif allura toħloq daqsxejn konfużjoni. Għandek idea ta' kif tista' tiġi solvuta dil ħaġa? Ifhimni jiena li jkun hemm bejl naqbel, jiġifieri f'konversazzjoni żgħira kellna fuq il-biċċa tax-xogħol. Però ma naqbilx li bniedem ittieħ bejl u tillimitalu ħajtu b'tali mod li huwa ma jkunx jista' jagħmel avvanz soċjali. Fimt? 100% naqblu. Da, trekking irid ikun hemm, però naħseb jiena hemm kif taqbad tajt, is-soluzzjonijiet huma differenti. Fimt inti probation ikollok, probation inti qiegħed tiġi viewed
Ġifieri tmur tagħmel is-sija tiegħek ġo uffiċċju titkellem ma' dak li jkun jekk ikollok problema ta' droga jagħmlu jekk it-testijiet tal-PP biex jaraw jekk inti xiegħed fil-linja tajba, jekk inti m'intix dana. Però x'qed nipprova ngħid. Probation ma jkollokx persuna miegħek kuljum. Mhux hekk. Qed tifhimni jiena nemmen li inti tinbidel għax inti tħoss li inti bħala eżempju jiena bħala Mason rrid li nagħmel din il-bidla għax ħassejt li jiena ħammur għall-aħjar. Naħseb niedem għalkemm tipprova tillimitaħ xiġri. Mela jiena forsi kelli s-saħħa biex nipprova nara kif ħandur ma' din is-sitwazzjoni biex xorta waħda ntejjeb ħajti. Però mhux kulħadd Mason. Mhux hekk. Fimt, dajja fikun hawn nies li jaqbad jgħidlek isma' xbin jiena xbajt. Id-dejjaq taqqanna, fimt, irrid naqbad unżarma. Għax jekk qed insib xogħol qed insib problema fuq l-iffirmar. Jekk insib xogħol mhux fil-ħin tiegħi ma nistax naħdmu. Mela fuq il-problema qed naqblu, jiena ġist qed nistaqsi. Peress li inti kont fiha l-problema, id-dili qed magħha first hand. Jekk qatt kellek xi idea għal xi soluzzjoni għax ħaġa bħal di. Mela, soluzzjoni, fimni, ħankun onest miegħek, jiena peress li għandi illum il-ġurnata daqsxejn impenjattiv u għak dak iż-żmien kont impenjattiv għax bqajt impenjattiv biex nipprova nagħmel l-aħjar għalista għalija nnifsi. Qatt ma ħsibt soluzzjoni jista' jibbenefiċċja minnhom bniedem ieħor, però kemm ilna nitkellmu fuq il-każ tiegħi u rajna każijiet oħra li telgħu jiġifieri f'wiċċ l-ilma u f'dana, tibda taħseb. Jiena nemmen li jrid ikun hemm soluzzjoni fuq din il-biċċa tax-xogħol tal-pleċ. Il-bniedem ittieħ pleċ, ittieħ limitazzjonijiet, però ittieħx il-limitazzjonijiet li dan il-bniedem jisek tfajtu ġo kaxxa u vera ftit hemm iċ-chances li joħroġ minna din il-kaxxa għax il-bniedem jaf imullek għar milli jmullek għall-aħjar. Jiena naqbel, ma tistax taqbad tajdu mela oħroġ mill-ħabs issa naraw kif tmur inti xbin ta' ħalli naraw ħan it-testjaw għax jekk inti qattil jaf satej wara tmur toqtol bniedem. Taf kif? Jiġifieri jiena naqbel fuq il-bejl. Li ma naqbilx ukoll li ċertu nies ikollhom iħallsu ċertu flus. Issa inti jekk inti bniedem li inti m'għandekx ommu missier, kif dan ittieħ bejl b'depożitu għal mod tal-kelma €2,000. Min m'għandux ommu missier u m'għandux familja laqas għandu €50, ħsib wara kemm ħajkollu €2,000. Qed tifhimni? Jiġifieri nemmen li s-sistema hemm xista jitranġa, mhux qed ngħid li s-sistema kollha ħażina, però laqas qed ngħid li hija kollha tajba. Qed tifhimni? Jiena da l-esperjenzi mhux intellaħħom ġo moħħi, ħsibijiet mhux ġo moħħi qegħdin jew kellha nifhimhom b'tali ċertu mod. Imma x'in nies tkellmu miegħi u ntqajt ma' nies li għandhom l-istess problema li għandi jien, problema ta' qorti. Li għandhom ix-xewqa li għandek inti li tavvanza soċjalment ġifieri. Jiena palma konna tkellimna ftit żgħira, jiena għamilt 5 snin biex irċevejt l-ID card tiegħi. Fimt issa jiena kelli karta mant l-avukat li għandu jkolli ID card, kelli karta mant il-qorti u kelli karta mant l-ispettur. Kont immur l-arm snorihom daw il-karti u ma kinux ituni l-ID card għax kienu jgħiduli li hemm confirmation oħra. Ġifieri jiena da għamilt 5 snin nistennija, 5 snin, kelli 18 sena, però 5 snin bla liċenzja, bla ktib tax-xogħol. Kif tista' tavvanza? X'ħat tagħmel bħajtek? U da ġifieri qegħdin nitkellmu daw l-affarijiet għadhom isiru kif għadhom isiru kif naf għax jiena meta ħareġ il-każ tiegħi pubbliku. L-ewwel messaġġ li rċevejt kien ta' bniedem li għaddej minn l-istess problema ta' din l-ID card. Għalli jiena liċenzja m'għandix, għalli ktib tax-xogħol m'għandix, għalli jekk immur naħdem u jsibuni bla ktib tax-xogħol jispiċċa jibla oġġett doppju. Fimt, jiġifieri. Jiena li tkidni naqra fuq is-sistema ġudizzjarja tagħna hija li l-parti punittiva Edem, alright. Mux jekk, għax aħna doru, eżatt. Il-kastig. Però l-għana li mandux ikun il-punizjoni biss, għaw il-kastig biss. Għalkemm il-kastig kiena nemmen li tkun hemm, ġifieri. Le, fimni, ara, ma jistax ikun kollox play sailing, inkella inti qatt ma tista' tirriforma. Eżatt, ġifieri titħoss sens ta' tbatija u sens ta' noqqas. Eżatt, ġifieri inti titħoss li anka jekk anka qabel il-ħabs, preferibilment, jekk inti rajt xieħa li tajt l-nella, men dik jekk inti daqqa ta' stanga. Le, jekk inti daqqa ta' stanga u nidħolu noħdela television u noħdela jenna forsi għanda xi choker, whatever. Bomba, bro, ħanamel lira. Fil-verità di xieħa xi kwalità ta' resistenza jista' ħajkollha. Il-resistenza li għandha dik ix-xieħa huwa
hija s-saħħa tal-istat. Eżatt. Li inti qabel ma tijel dik id-daqqa ta' stanga ta' zom. X'ħajġri? Jekk jiena ħammissa l xieħa mela fil-verità hi mhux li xieħat inti għad-daqqat inti għal l-istat u l-istat ipattieli bil-qares. Ġifieri dik id-difiża għal nies li huma vulnerabbli għalija irrid ikun hemm. Però taħseb li dak il-bniedem jaħseb. Naħseb ikun hemm min jaħsebha. Taħseb? Naħseb ikun hemm min jaħsebha, ġifieri naħseb li ġili għaddit li minn moħħi mhux li nagħti daqqa ta' stanga lil xieħa li tajt nagħmel dil ħaġa speċjalment meta kont iżgħar li tajt imma żomm jekk nagħmel da ħaġa jaf nispiċċa l-ħabs. Bil-konsegwenzi. Bil-konsegwenza. Ġifieri it-teddida tal-kastik irid tkun hemm. Però naħseb iktar importanti minn hekk u aħna bħala soċjetà għal xi qed nippruvaw naslu. Eżatt. Qed nippruvaw naslu għal ħafna nies inkazzati għax tfajthom il-ħabs, ħattilhom il-libertà, Ifhem il-libertà titlifa dejjem, l-opportunità bħal ma tajt inti tal-ID card eċetera. Eżatt. Jew qed nippruvaw li jkollna soċjetà ta' individwi li qed jippruvaw itejbu ħajjithom u b'konsegwenza l-bqija tas-soċjetà kuljum. Issa fil-każ tal-ID card, jekk inti ma jistax kollok liċenzja, ma jistax kollok xogħol sura, ma jistax kollok kif ħattejjeb ħajtek? Inti ħadd tispiċċa ħafna 90% tan-nies. Kun ħerqan aktar minn għax ġieli tkellem man nies jiġu aktar irvillati minn dak li jkunu. Naħseb 90% tan-nies mhumiex bħalek u għabli kiku jien qiegħed fis-sitwazzjoni tiegħek ma nirraġunaħiex bħalek il-probabilità. Probabbli ħafna minn nies jiffrustraw ruhom u jgħidu xbin. U jaqtaw qalbhom, dik hija l-ikbar problema. Għall-soċjetà hija kriminali x'inhi l-ikbar problema? Li taqta' qalbek. Għax inti ġieli tħossok qed taqta' qalbek. Efemni, ħafna drabi, jiġifieri kuljum iħossni f'xi ħin jew jħolli naqta' qalbi. Jiġifieri jiena mhux ħanoqgħod neħeba wara subajja, jiena illum il-ġurnata sir daqsxejn bniedem negattiv mija nnifsi. Naħseb fil-ħażin u mbagħad bl-ansjetà. Ma ħallix daw l-affarijiet jikkontrollaw li ħajti, però nerġgħu ngħidu mhux kulħadd huwa Mason. Fimt? Kulħadd għandu l-weak points tiegħu għandu l-points ta' saħħa tiegħu. Jiġifieri jekk ikun hemm bniedem li dan huwa litteralment l-aħħar sforz li qed jagħti u mhux isib appoġġ ma' ħadd u qata' qalbu, ħanajdlek biex taqta' qalbek faċli. U biex tiġbor ruħek imma hija triqa ħafna aktar kbira. Qed tifhimni x'qed ngħidlek. Titblu. Ejwa, noħoddok rowġmi. Għamillu da bil-ġan. Thank you, ġbi. Da parti. U aħna x'qegħdin nixorbu bħalissa ġan. Dak l-għalek kemm nistgħu tqisna estja ħanamlu reklam. Imma dak kil-komen li jinkonna illu kil-ċomen ignorant raħli. Baskament huwa whisky li jsir f'distillerija vera żgħira. Scotch? L-Iskozja minn għalija. L-Iskozja ħej, l-Iskozja. Scotch. Ġod il-gżira vera żgħira li għandu ħaddu, li għandu partikolarment interessanti li hu whisky mdaħħan. Smoked. Smoked. Barrel smoked. Ġol barrels li jkunu jkollu. Le, mux il-barrel, le, għax inti meta x-xajr tiferi xu, taħtu biex nixfuħ, taħtu jaqbdu il-pit mill-montanji tal-madwar, u għalek partikolarment tajpax il-pit tal-madwar, u għatal-għanna websessja, Champion. Nissudaw, jgħajt il-marġ bil-bon. U l-pit tal-madwar partikolarment għandu dit-tom għal-ħatom, u meta jaħarquh, id-duħħan jidħol fix-xajr, u jieħu t-tom għal-ħatom, u mbagħad jitfawh fil-beril. U l-beril l-iktar li hu fil-kask. Fil-kask l-iktar li hu l-kulur. Kompli hu xaġa ta' toma, imma d-toma partikolari ġejja mid-duħħan. Mela. Cheers, bro. Kompensazzjoni sabiħa. Cheers. Ma għamżu, għax intu mbagħad għamil dawk 3 xhur. Ejja. Mbagħad hawnhekk erġajt ħalt it-tieni darba. Iva. Il-ħabs. Li kellek hemm kellek? Tħalt il-ħabs it-tieni darba naħseb. Xiġifieri 17-18 ma tantx kont il-bot. Xi 17-18. U għalfejn tħalt it-tieni darba? Mela jiena tlift il-bejl tiegħi. Xiġifieri tlift il-bejl tiegħek? Mela,
Jien kont immur niffirma lasa. Kont insib lasa magħluqa ħafna, jiġifieri ommi bħala xudda mhux affarijiet li qed nivvinta jiena. Kont immur lasa u kont insib lasa magħluqa. Kont provajt nagħmel li nista, jiġifieri ġieli mor darbtej, ġieli mor 3 darbiet. Meta dak ma bidilx jirnexxi bdejt nitfa' nota taħt il-bib, jiġifieri din hija vera kont inġorba jru karta fuqi. Kull darba li mmur. Għatta apposta biex hekk jiena nsibha magħluqa. Nikteb Mason Nets. Id-data ta' dak iż-żmien u fiex immort. U ġieli jekk kemm il-darba mort. Eżempju, I came 3 times and found the door closed. U kont nitfaħħilhom minn taħt il-bib. Għamlet differenza. Naqqas xejn. Darba minnhom irċevej telefonata li sejħu li minn lasa. Għallu li aħna rridu hawnhekk għax għandna bżonn ninkellmuk. Għattilhom orajt ittalhom ħanaqbad it-triq u niġi. Sakemm wasalt lasa. Dħalt lasa, għattilhom għalli jess. Għatlu Mason Nets, għatlu ċempeltuli biex niġi ngħadda lasa nkellmun. Għalli tieni sekunda. Għabad għalli fl-affarijiet tiegħu biex jara kemm x'mandat bil-Malti. Għalli aħna ma kellniex bżonnok ta' għalli naħseb ħadu xi żball. Għatlu għarajt, u tlaqt. Għaddew jomej, nerġa' nirċievi telefonata mill-lasa għalu li isma' waħda hawnhekk għandna bżonn ninkellmuk. U dak iż-żmien waslitni ommi dik il-partikolarment ġurnata. Mort lassa, dħalt għalli inti għandek mandat tal-arrest, bla bla bla, ħanniżluk il-lokab. Għax il-bejl tiegħek ittieħed. Bum bum, jiġifieri jiena daqs għalliġ idea, la ommi, la jiena, sta timmaġna ħriġt barra ngħid l-ommi, għattini darba, jien sejr il-ħabs. Sejr il-ħabs għara. Għax minix nifferma apparentement, fimt, dak, insomma, jiena għaskont naf il-għalix ittieħed il-bejt, fimt ta' xom ma rridu jnizluni l-lokab. U niftakarni mhux b'mod kiesa jew nkella b'mod dan, imma kont naf x'inhu ġie għalija l-lokab huwa ħafna ikraħ mill-ħabs. Jiġifieri ħankun onest, il-lokab. Il-lokab id-depo tajt. Id-depo hija fis-sens id-depo għalija personali l-esperjenza d-depo hija ħafna itqal mill-ħabs. Għax ġodek il-kamra ma tara xejn li f'ħmiġ madwarek m'hemmx, kien iddejjaqni. Il-ħabs kien iddejjaqni wkoll, però l-lokab kont nibża minnu ġenwinament, jiġifieri, ġenwinament ħafna. Għallifa, għallinti, għal-ħabs għalli pero jnizlu għada fil-ħodu. Għatlu il-għalix ħajt nizlu għada fil-ħodu. Għalli ma nafx. Għatlu hemm xi tarimot li tista' minnaw ħammuru għal-ħabs. Kont naf li jekk ħammur il-ħabs ħajkolli ċella l-inqas tiegħi, l-għada ġibli affarijiet ommi, u forsi nkun daqsxejn żgħir aktar komdu milli nkun il-lokab. U hekk ġara. Ittieħed il-ħabs, tlajt il-qorti, dert qudiem il-maġistrata. U inti fil-liġi għandek li meta bniedem jitlef il-bejl u m'għandux depożitu għax jiena l-bejl tiegħi kien mingħajr depożitu, però jekk jintilef lill-bejl kelli nħallas 25,000. Tifel ta' 16 sena li tħallas 25,000, jiġifieri kamon taf kif. Ja 25,000 ma kellix. 17 naħseb kellek. Sorry, 17. 25,000 jiena ma kellix. Allura ġejt li rrit niskonta s-sentenza. Irrit niskonta s-sentenza għal daw il-25,000. U il-sentenza minimum kienet ta' 6 xhur u l-iktar ta' sena u nofs. Jiena ħadd sena u nofs. Qiegħed sena u nofs. Qiegħed sena u nofs. Dik xaġa li jiddeċidi l-ġudikant kemm tieħu? Ejwa, li jiddeċidi l-maġistrat. U l-maġistrat jiddeċida li jtini sena u nofs. Jiġifieri jiena kont naf li sena u nofs mhux qed nitkellmu 8 xhur tal-ħabs u mbagħad. U meta kont il-qorti provajt tagħmel il-każ li isma' jiena kont ninżel hemm, kont nota. Dak iż-żmien sfortunatament kelli naħseb avukat li kien jaf inqas milli naf jiena, ħanitkellem ċaru tont. Kien għaddej bija biżmien, jiġifieri għaddej bija biżmien kbir, jiġifieri kien jiena 17 sena kellni, fis-sens kif taqbad tajt. ċertu affarijiet ma jkollokx il-maturità li ddefess rasek ġo fihom u naħseb ċertu affarijiet laqas biss kelli każ li nagħti każhom ħankun onest miegħek jiġifieri straight and plain. Jiġifieri kien jgħaddi żmien bija b'konsegwenza li jiena spiċċajta minn sena u nofs il-ħabs. Jiġifieri straight and plain qed nitkellem fimt jiena il-ħażin tiegħi ma naħbihx, però l-ħażin ta' ħaddieħor ma naħbihx laqas. Jiġifieri ngdimt. Il-kelma l-verità hija ngdimt. Tajjeb li meta skontajt is-sentenza tiegħi ta' sena u nofs u mod biex nerġa' napplika għal bejl. Sewa.
Jena mort fuq l-avukat, għatlu ismani, għatlu tista tapplika li għal-bejl. Għalli mela inti spiċċati s-sentenza tijak, spiċċati s-sentenza tijak. Ġifiri inti għastaf meta id-data tijaj tispiċċa li jena nkun nista napplika għal-bejl. Pala avukat jena nħoss li daw l-affarijiet għandek tkun tafhom, inti ma tmux ġo supermarket. Supermarket u tajdu tini dak il-fliskun, jgħidlek imma dak il-fliskun xinu hija. Ġifiri, qed tifhem responsabilta. Għasab wara ħajja ta' tifel, Qed tifhimni, ġifiri, da dejjem inżomnu f'moħħna li jena kont età żgħira ħafna, kelli problemi ta' missieru u għommi għaddejn, ġifiri problemi tiegħi nifsi kont qed niġġieled battalja mejn nifsi fim ta' ċertu affarijiet u hekk imbagħad għandek daw l-affarijiet li jbidlulek ħajtek, li daw kienu vera l-affarijiet li jbidlulek ħajtek. Imma inti tant tkun ignorant fil-verità li inti tibda tagħti każ is-separazzjoni tommok ta' missierek, fimt imma qed tifhimni. U dħalt il-ħabs it-tieni darba. Ejwa. L-attitudni, emmek sirt nafek jena, emmek sirt nafek l-għu darbelt għajna. Eżatti. L-attitudni tijak ma dak Inbidlet ħafna. ma kienieċ dal-es ħol li tal-50. Ma kienx il-bni da minn kejus. Le, jien ma niftakrek xek. Le. X'kienet l-attitudni tijak it-tieni darba? Reġa ritorna Mason ta' 13 sena ma kien fil-kadezz. Emmek Mason, il-realtà ta' daqqa taħħar ta' kbira, ġifiri, fim ta' tisma ġbin, għandis 17 sena. Sena oħra jena nkun adult, fajnej il-liġi. Fimt? Isma ġbin. Ejja, umu minnem. U niftakar kont intbatt il-ħabs, ġifiri, li sentenza ta' sena u nofs, ġifiri nkont naf kemm għandi eżatt. U niftakar meta wasalt il-ħabs u ran il-maġġur Martins biex ta' reġaġi. Fimt? Jena bid-differenza li d-darba minn flok tħal b'sidri miftuħ, tħal daqxej jisni bebbux, fimta xkont nafx ħansib. Għamilt l-għu s-sitxur ġoċċella tiegħi, jiġifieri kont noħroġ nġib il-ħalib u l-ħobs. Nagħmel id-duty tiegħi u nerġa' nidħol ġoċċella. U kont ġoċċella kont noqgħod bażikament nirrifletti, isma' x'ħajsir minn hawn fis-sens għandek sena u nofs minn taf kif għandek naħa żmien. Maġġurijiet u hekk qatt ma qalu li xejn, jiġifieri kien ferridni tiegħi li noqgħod ġewwa, kont noħroġ daqsxejn wara l-offsenar biex inċempel l-ommi u l-tfajla li kelli dak iż-żmien u kont nerġa' nidħol ġewwa. Jiġifieri kont nara t-television, kelli l-affarijiet tiegħi, kelli l-kaxxa tal-go, hekk kont nara l-affarijiet, però kont aktar nagħmel ħin naħseb. Wara dawk is-7 xhur qabżet li fis-sens jiena kont drajt fix-xogħol diġà, jiġifieri kont naħdem minn ta' żgħira u dak iż-żmien xorta waħda kont naħdem. U niftakar kont mort fuq il-maġġur Martin, għatlu isma' Mart, għatlu maġġur, sorry. Għatlu hemm xi xogħol għalija, hemm xi ħaġa li nista' nagħmel. U mod kalm għalli qed taraħ dar-railing għalli tad-division, għatlu għalli bda minnu. Dar-railing kien duħħan jiġifieri, għaf kif. Naħseb bl-iskop li nħanfalli. Issa jaf inkun se żbaljat, ma il-Maġġur Martin. Ma jek naqta, il-Maġġur Martin nsellimlu minnaw. Ejwa, le, nsellimlu. Naħseb li huwa naqra jittestjaħ. Naħseb jiena u koll li ma konċ preġunier, kont nħossni kultant. Ejwa, test. It-testjat, da xerit. Pero mbagħad naħseb l-esperienza tiegħi li menu mal-Maġġur Martin kienet waħda pożittiva ħafna. Anzi, wieħed minn nies li zammejt f'moħħi tul ħajti anka ħbib ma' t-tifel tiegħu il-boxer għaw, ċoqqos, Chris. Tifel tal-ostja u kol spiex, na? Apparti li atleta tal-ostja bniedem wise, moħwem, bieder li missiru l-apri u l-importanti f'ħajtu. So, Maġġur Martin kien disciplinat ħafna, ġifiri linja hija linja. ħafna. Pero naħseb li kien meta jara xaħat li ġenwinament qed jipprova. Jiġifieri hu anke dak il-filter li bdejt tajt inti l-ewwel ta' nies li jibdew jilagħbuha qed jilagħbuha li jisma' jien qed nbidel ma fil-verità ġest trid iktar privileġġi. Ħajtek, eżatt, jew xi vista żejda. Eżatt, jew jalqu għajnejhom, whatever. U l-Maġġur Martin dak il-bullshit kien ixommu. Ejwa mal-ewwel. Però meta jarak li vera t-prova, meta t-impenja ruħi ġifiri
jiena l-iktar demmija ma tambat il-jurz iċċaqla u mar il-bahrija. Naħa l-oħra. Naħa l-oħra. Imma konċ hemmhekk dak iż-żmien. Hemmhekk kien jimpenja ruħu għeta Everest, ja, kien vera jimbuttom anke kien jgħid li minn għamel il-homework minn ma għamilx, ġest biex nagħtina kuntest jiena kont nagħllem il-Malti, il-hip hop, il-rap, daw l-affarijiet, u speċa malana ħari kien li kont xtaqt nallimkom kif tikkomunikaw l-ħsibijiet tagħkom mod li ma tifrustrawx ruħkom. Ħalli ma taslux biex tagħmlu l-idjozziji minn flok tippruvaw tartikolaw dak li għaddej minn moħħkom, magħkom infuskom u ma' ħaddieħor speċ dak kien lan. U Maġġur Mart kien vera jissapporti dak il-proġett, jiena ħlif appoġġ minn il-Maġġur. L-istess kelma ngħid jiġifieri. Ma sibx. Kien tani dak il-railing. Il-railing, Sib li jena forsi ħanfalli ma falleċ. Għamiltu kollu? Għamiltu kollu. Maġġur Martin jekk tara l-podcast jikbilna u taħt, jekk vera mhux kollu jole, u jekk tista' tirrejt jew koll il-kwalità tax-xogħol. Anka għaxa kif tlaqtu kod biex jagħmel li għalla il-Garigor. Il-Garigor. Rittama, l-review tkun waħda tajba. Xeba li tin il-mara tal-Azzarland. Isma l-ewwel tellejt xi ħaġa tal-mara tiegħi, dik kienet tella li messaġġ tal-WhatsApp tal-mara tiegħi, imma gustuża kemm gustuża l-mara tiegħi. Twaħħaxni. Mela, hi Ken, sorry to disturb. If you're with John, can you please forward this message? Memx hops għal-lunch għal-għada. Can you please buy illa sandwich, yogurt? Ma għax mfiħasija, ma għax għat miftuħ dal-ħin. Le, il-ħas tal-ass u għabazgħan dak il-ħas li ma taħsirx ikun fil-kaxxa l-est. U għed minn shortcuts li jena nieħu. X'tagħmel? Ikun fil-kaxxa l-est ikun maħsul imqatta ġest titfaw. Tal-borza. X'inhu? Nibbatu. Ija, naraw jekk ux sejjer nexxielna. Nixtiequ li jirrisq. Mela, il-railing għamiltu. Tawni xogħlijiet oħra, jiġifieri. Xogħlijiet oħra x'għamilt pereżempju? Armaw li bitħa sieħa bl-scaffolding, jiġifieri kellna l-bitħa biż-żebgħat titqaxxar. Jiena ġibta fuq il-ġebla, kaħħalt il-filijiet u. Ġibta fuq il-ġebla ġiġri. Jiġifieri ġibta. Tattixkas tal-moħħ fucking infantili l-għandi. Aħfirli, bro, aħfirli. Jixraq l-kaħjer. So, imlejt il-fili. Imlejt il-fili. Ġibta fuq il-ġebla imlejt il-fili. Għawla, l-xerli minn għasġi. Għadġelni nistħemen. Komplejna. Ġibta, sorry, imlejt il-fili. Imlejt il-fili. Bil. Skużani. Għaj, mussja. Għamil ċol tajjeb. Inċidentalment, Mason huwa xaħat li jaħdem fil-ġebel. Iva. Il-kelma Mason. Eżatti. Għamil ċolijiet oħra. Intellettuali, għamil ċolijiet oħra bħal tisir, apparti li nirringrazzja l-Maġġur Martin tal-appoġġ li tanju ta' kemm il-darba sibtu hemmhekk. Nirringrazzja l-Maġġur Michael. Mill-Maġġur Michael kien l-ewwel bniedem li laqani fid-dinja tal-catering. Jiġifieri da bażikament jiena bdejt nagħmel slice, affarijiet minn daw, slice tal-ħobs jiġifieri. Maġġur Michael big guy. Kien itzappabna. Itzappab dik in-naqa żgħira, iva. U beda ħafna nies dak fil-catering. Iva, nirringrazzjah jiġifieri vera minn qalbi għax hu kien l-ewwel pass tal-karriera tiegħi li għamilt 10 snin fiha, għamilt kważi 8 snin, ħalli nkun bleżat 8 snin, 9 snin. Ġifieri li kieku ma kienx għal dak ir-raġel mingħajr ma jaf, tani opportunità kbira meta jiena ħriġt mill-ħabs. Ħriġt jiena b'sena. Fimt? Di fucking importanti, jo. Ija, li dal-bniedem tani mingħajr ġast għax kien jirrispettani, fimt? Minn hemmhekk rabbejt fiduċja ħafna ma l-uffiċjala fis-sens orejthom li jiena vera listen, I am on the right track, u ma appoġġjawni għal kull oġġett li jiena xtaqt. Jiena ma xtaqt xejn. Però li huma kienu jtuni l-affarijiet li nagħmel biex jiena nimla l-ħin. Kienet diġà biżejjed għax sena u nofs ma tagħmel xejn u ma twal minn. Jiġifieri. Nimmaġna.
Ġili, naf li ġili nsaqsik u tista tara il-xem miktub fuq l-screen. Ġili kellek problemi fil-ħabs. Ejwa. Kelli problema tal-bloomers. Il-problema tal-bloomers. Mela. Mal-pubbliku problema tal-bloomers. Mela, il-ħabs palma kulħadd jaf nuqqas ta' attivitajiet bej mara u raġel u ma ħafna u ma xej fil-verità xina kont taħt l-età nieqsa. Jekk ma tkunx taħt l-età Tista' iva, però conjugal visit u imma trid tkun it-tfajla tiegħek vera, għax kien hemm każi li daw in-nies bdew jġibu kull mara differenti minn ġej hemmhekk ġifieri. U da għaddej xarata. Kif? Fil-li dik u fil-li l-oħra. Allura kien kien jorganizzhom. Ma nafx xifilni. Kif gax? Emmin isib tfajla fil-ħabsina, ma nafx. Fis-sens isiru affarijiet li kultant tajt kif. Kif ġirat Kif, fis-sens. Emma insomma. Il-problema ta' Mason fil-ħabs. Jena konta kwestajt blue film, porno. Ovvjament dal-porno zammejtu jena kont. U tfajtu fl-Xbox tiegħu dejjem ovvjament kont nraqdu ġo l-Xbox da CD. Konsekwenza li darba minnhom fil-ħodu light search. Daħlu jiċċekjaw ġo ċella tiegħek għandi xi affarijiet ta' kutrabandu hekk u ma stab xejn. Però f'din l-Xbox kelli problema li trej ma kienx tinfetaħ. Li trej ma kienx tinfetaħ. U waqt l-ispezzjoni il-maġġormat improva jiftaħ it-trej tal-Xbox u dil-ostja trej ma nfetħiċ. Allu għal-axħa mill-em, xej meżin abbjat karti għabba ġej blu. Għalfil? Eża. Allu nizzel dil-Xbox isfen. Ġera mort minn wara l-gardrum, bitċati għalli kollu, ma għet nara ħel ġodin l-Xbox. Nittama li ma jaffas fuq il-CD. Ovvjament wasal il-ħin li klikjajna fuq il-CD u telat mara b'saqja bera. F'dak il-ħin nisma Mason u jena brasi baxxuta ovvjament. Avviċinajt il-gardrum. Għalli xidajd li dwar dis-CD tal-hip-hop. Dis-CD kella hip-hop fuqa. Meta tara hip-hop timmaġna diski. Kienet far from it. Għatlu, jemminar xsib ta' xej, għatlu Maġġor Martin, għatlu man ta' għatlu fil-sens. Għandi in-needs tiegħi għallimma dal-boħra mis-sek ġibtuli, għatlu nġibu lek. Għatlu l-issa li kiku inti fil-pozizjoni tiegħi, għatlu inti kont ħatiġi t-tiuri, għalli toħx tajli l-pozizjoni tiegħi xini. Insomma, tħaqna daħqa bejtni, pero xorta waħda kelli l-iffaċċja l-konsegwenza li jena tlift l-Xbox, ġveri. Ħadiri. Understandable. Along with the CD, ġveri. Il-mibki CD tal-hip-hop. Il-mibki CD tal-hip-hop. Laqbadni fuq il-Maġġor Martin naħseb nistgħu nitkellmu naqra fuq Joan Battistino. Jiena l-esperjenza tiegħi ma' Joan Battistino li dak iż-żmien kienet mexxi l-yours. Kemm meta kontu ħaġdit mbagħad kienet il-Baħrija. Baqati għal-ftit u mbagħad kien hemm ieħor mbagħad iċċalet insejt fejn marret. Imma minkejja li magħkom kellha pjuttost ponta l-azzar. Iva. Sewa kienet disciplinata. Kienet naħseb aktar id-disciplina, mhux id-diplix. Kienet aktar stretta minn Maġġur, jiġifieri kienet no nonsense, kienet no nonsense woman. Għalkemm meta tara inti tara kind ħafna fis-sens. Kind u mamula petita, spiex. Però meta konna mbagħad nitkellmu privatament fuq in-nies li jiena kont qed naħdem magħhom, fuq il-priġunieri li kont qed naħdem magħhom, kellha empatija kbira. U kienet tkun taf eżatt minn xi ikunu għaddejjin ċertu wħud dawk li kont naħdem magħhom jien. U minkejja li kont nara pereżempju il-priġunier minnhom tkun vera severa miegħu meta kienet titkellem miegħi dwar dak il-priġunier kienet tispjegali għalfejn kellha bżonn tkun x'ismu. Veri kienet ħossa kważi ta' om. Ovvjament. U aħna konna narawha bħala om, jiġifieri ngħid straight and forward. Straight and plain, jiġifieri meta akal Maġġor Martin għalina kien sar missier. Nimmaġna. Tifimni, u Joan kienet saret l-om. U intom kontu
naħseb kontu neqsin ħafna mid-disciplina. Iva. U naħseb li għarfet dak il-nuqqas u għalet special rwol tijaj għawek, jek jena vera li tintejjibom daw iż-żazax, ovvjament ma tejbitx il-kulħat imma xieħut jena naf li tejbit. Se jkoll nkun id-disciplinata kemm jista' jkun għax din hija riżorsa li hija vera nieqsa fil-ħajta daw it-tfal għax intom tfal. Iva, ma speċa inti meta tkun tifel, meta bniedem tiksuba tipprova teħolit. Mhux hekk. Jiġifieri għalhekk kienet tkun stretta b'tali mod li mlaqas kienet ittina differ. Però if it's not needed ma kienx ittina differ, però mbagħad jekk inti bżonn xi ħaġa kienet ittik naħseb li dej sieħa. Jiġifieri fulan. Ekku. Kelmu straight. Joen, jek it-tara, nsermulek, grazzi ta' servizz. B'sejt għamil. So, kif għadna, jina għantilt għajna xin konna mellak il-program ħafna minnu volontarijat fil-ħabs. Imma parti jena kienem programmi oħrajn. Għajdilna għadwarom. Għanzi, qabel ma tajdilna għadwarom, jena għandi difett, għandi il-borza tal-awrina pjuttost xkejkna, se kollin waqqaf momentarjament, għabli di xaġa li ħatibda tiġi kull fucking podcast, id-dispjaċini. Xrobt wis il-maġan. Niprofa nżomna hydrated, bro, il-biraħ, għalla s-sirt anzjan, bro, il-biraħ xrobt 4 gin and tonic, dal-ħodu u pejibżur sigaretti, vizzju li ma naħmilx jifiri, sigaret ma. Ma xorpi waqqak xie kultan. Ma xorpi waqqak u speċta stembaħt kisser ħaġeb u b'konsegwenza xrobt ħafna ilma. Mort il-Ford dal-ħodu. Il-Ford dal-ħodu, il-Ford dal-ħodu. Bista il-Ford. U kelli anka session tal-ġuġitsu ta' fil-ħodu kelli naqbizaw kol. Insomma, issa xrobt ħafna elma biex nipprova nikkumpensa għal-fatt. U konsegwenza ħajkolli mmur il-loki. Narawkom dal-waqt. Ma, edin l-ura, ovvjament edin l-ura xattarawni dal-kazzati ta' television. Ħabba dal-fuxħaġu għara, ma nafx għasmajt, dal-ħabs, Bone, dal-ħabs Norway, misni għamil ta' waqt li ġej l-ura mill-Loki. Jismu Balsto, tiħ Norway Prison, ma nafx, social experiment, Balstoj, daku. Bastoj. Mela, Bastoj huwa ħabs fin-Norveġja fej bażikament il-prinċipju huwa li l-priġunieri joħdulu l-libertà, però il-bqija ta' drittijiet tiegħu ma joħduhomlux. Partikolarment id-dinjità, partikolarment l-aspirazzjonijiet tiegħu. Jiġifieri jekk inti turi pereżempju aspirazzjoni li tixtieq titgħallem sena. Mhux talli għal mwielek is-sena talli ġifieri jipprovdulek lodda u jekk taraħ dal-post bellezza. Jiġifieri meta konna Londra l-argument konna f'kundizzjonijiet fermar milli jgħodu anzi daw jgħodu fuq immaġmen farm fin-Norveġja fuq xmara b'xi ma nafx kemm il-tomna art. It's a paradise. It's a paradise. Li l-ewwel darba li rajtu dal-ħabsat bro, daw suppost ħabsin. Għaw xaġa fucking ħażi, għaw xaġa ma tagħmel sens. U anka ġiri daw qed jimxu, meta tarahom qed jimxu, tħoss li hemm ċertu li minkejja m'għandhomx il-libertà li jiltaqgħu mal-familja tagħhom u ma' ħbieb eċetera. Ma jintaqgħu xejn jiġifieri John. Le, xorta jiltaqgħu. Għalkemm naħseb ma nafx, imma naħseb ġeografikament naqa' problematika da qiegħed appartat ħafna dal-post, qiegħed fuq gżira lieh, jiġifieri naħseb biex jaslu għalih il-familjari mhux faċli. Daqsxejn kuntant bit-telefon u affarijiet u hekk. Għax l-Ingilterra eżempju huma natati l-internet ukoll. Iva, l-Ingilterra natati l-internet. Għal-ammont żgħar ta' ħin? Iva, għall-ammont żgħar ta' ħin, imma inti tista' tiskajpja mal-familja tiegħek bil-Malti. Ġifieri ħankun onest, every little helps. Taf kif? Issa, mela, kif qed ngħidlek daw pereżempju ġo dal-ħabs li m'hemmx ċella daw kamra, waqt li kienet idawru rajt rapportaġġ fuq is-CNN, nistidinkom taraw Bastoj Prison. Waqt li tidawru insomma dal-ġurnalist
jiftaħlu l-ensuite li għandu mal-xis u ensuite, mux Kamra u toilet. le, ensuite, għedlu għadhom kif għamlu il-ġimgħa l-oħra di. Post bellezza. Għandhom recording studio fil-post li jiena li għamil karriera zaħira biex ta' fil-mużika għat ma dħalt fil-studio ta' dak il-kalibru. U naħseb music is a good way to express yourself ukoll. Ukoll, imma daw kienu lan kien meta staqsew għalfej din is-soċjetà x'inhu l-ħsieb warajh. U ħsieb warajh kien li daw kifat l-ewwel biex ħajdulhom il-libertà ma mhux il-bqiegħ affarijiet. Imma l-iskop l-ewwel tir kien li daw jitalmu jikkooperaw bejnietom. Ġifieri kull ħaġa li kienu jiklu, kull ħaġa li l-upkeep kollu, kif jinżamm it-terf, eċetera. Jagħmlu kollox il-priġunieri. U jitalmu jikkollaboraw ma' xulxin, iżommu ma' timetable, ikunu responsabbli għalihom infushom. Tkun hemm komunikazzjoni. Għalfej. Għax lan huwa li da darba daw joħorġu mill-ħabs, daw se jkunu ġirien ta' xaħat. Ġifieri u għal fil-fatt li aħna nixtiequ noħolqu ġirien tajbin. Sewa. Allura inti biex ma jistax ikun li filli inti iżolat waħdek u f'daqqa waħda tfajtek fid-dinja u f'daqqa ħadd titgħallem tikkoopera. Allura huma jtuk kemm jista' jkun anzi indipendenza. Biex tkompli sek fejn ħallejt. Eżatt, ħalli Però inti. fuq nota aħjar. Eżatt. Ħalli inti tħossok għasat nispjega daqshekk. Tħossok normali. Tħossok normali. Eżatt, tħossok normali. Ma tiġix istituzzjonalizzat. Eżatt, għax inti meta tiġi introduċat lura li s-soċjetà, inti dik l-ikbar problema li jkollok li inti meta tqatta' eżempju jien ngħid mill-esperjenza tiegħi meta jiena minn sena u nofs il-ħabs. Il-ħabs sar bħala dar tiegħi. Konna tkellimna daqsxejn żgħira fuqha jiena u inti. U għatlek jiena meta skontajt is-sentenza tiegħi għamilt xarej kull nhar ta' erba' mmur si għall-ħabs. Di affaxxinanti li Jiena kont immur si għall-ħabs jiġifieri kull nhar ta' erba' niftakar kont immur li nqatta' dik in-nofsija 3 kwarti fejn l-uffiċjala għax jiena lejja dik kienet saret id-dar tiegħi. Believe it or not. L-ewwel passi li tagħmel meta toħroġ mill-ħabs rasek terġa' dak tinsix li inti l-ħabs. Terġa' dak terġa' xiex. Biex insan nies u s-soċjetà. Fimt? Bħala viżjoni li qed tara qudiem għajnejk inti l-ħabs. Kull ma tara ħadit, ħajt u forsi xi naqas sema. Jiġifieri inti ġejt illimitat mill-viżjoni tiegħek ukoll. Kif inti appena ħriġt barra, rajt is-siġar, rajt il-korozzja għaddejjin, dawk il-ħsejjes li inti ma kontx qed tisma'. Moħħok ma jkunx kapaċi li tkompli fejn ħallejt. Tħoss jiġifieri withdrawal kbira u ġieħ ras kbira, nausea, jiġifieri stordament u affarijiet. Fiżiku, ġifieri. It feels. Backlash fiżiku fil-ġisem. U bħalma jgħidu hemm il-priġunieri jgħidu li meta toħroġ mill-ħabs tħares lura għax il-ħabs jerġa' jsejjaħlek. Issa jien mort kontra dak kollu li qalu. Jien rġajt irritornajt lura l-ħabs bir-rieda tiegħi għax jiena ħassejt li ma kontx lest biex nitlaq din id-dar, nsejħula dar u nerġa' mmur ġo s-soċjetà. Mhux għax jiena ma kontx imxennaq mis-soċjetà, mela ma kontx imxennaq mill-libertà ma ntommi mid-dar. Ġifieri ġieli ħlomt li kont triqet id-dar inqum u sibni l-ħabs. Darba minnhom qajjem nis-Sir Jason. Qalli qum, qatlu ma. Qalli x'ma. Sir Jason jien. Ma dak il-ħin tant kienet reali għalija li ġiet qajjemni ommi. Jiġifieri il-bniedem li ttieħ xi ħaġa biex hu jkun jista' joħroġ u jagħmel użu minnu hija xi ħaġa tajba ħafna. Għax ngħiduha kif inhi meta titlaq minn ġo ħabs li tkun ilek għamel sena u nofs, jiena lek kont nirritorna lura. Jiena hemmhekk kelli l-ħbieb tiegħi għalkemm tgħid li dawk huma l-ħbieb tiegħek imma ma xi ħadd ħadd ingwalaħħa. Il-ħbieb tiegħek kienu l-uffiċjala jew priġunieri. Il-ħbieb tiegħi kienu uffiċjala u kien hemm partikolarment żewġ priġunieri li konna trabbejna close ħafna jiġifieri. Trabbejtu flimkien Sant'Luċija jew trabbejna l-ħabs flimkien. Inħolqot rubija waqt li kien waqt li konna l-ħabs. Biex mmorru lura għall-biċċa xogħol tal-Basra nixtieq naqra
l-opinjoni tiegħek fuq x'inhi, u mbagħad ħanlek ukoll ir-riżultati għax ir-riżultati huma pjuttost xokkanti sew. Jiena nħoss u wieħed mill-prinċipji ta' Bastoj li meta tkun il-ħabs tiġi trattat ta' tifel. Sewa ta' mhux żgur li mhux ta' adult. Ġifieri tistembaħ jgħidulek fix-xinti tistembaħ, fix-xin ħadd x-shower, fix-xin ħadd jiekol, x'se tiekol, fix-xin ħadd ċempel, kemm tista' ddum fuq it-telefon. Inti ma tuħux fucking deċiżjoni waħda. Jogħġbok u ma jogħġbokx. Jogħġbok u ma jogħġbokx, imma fl-istess ħin fil-waqt li hemm kastik fiha, hemm ukoll ċertu faċilità, għax jien minn li tuħu deċiżjoni hija responsabilità. Għax jiena mbagħad irid noqgħod bid-deċiżjoni li ħadd jien għalhekk ħafna nies jibżgħu jaslu għad-deċiżjoni għax jafu li wara dik id-deċiżjoni hemm konsegwenza u jekk jista' jkun huma ma jkunux responsabbli ta' dik il-konsegwenza aħjar. Issa qed meta tkun fil-ħabs ma tuħux deċiżjonijiet. Konsegwenza mhux qed terfa' ebda responsabilità fuq l-andament ta' ħajtek. U mbagħad xiġri f'daqqa waħda trid toħroġ mill-ħabs. U f'daqqa waħda trid issir adult mill-lum għal-għada. Qiegħed fl-appartament tiegħek x'inhuwa? Ma naqbilx magħha. Ma taqbilx magħha jew ma taqbilx mal-analiżi tiegħi. Le, fis-sens ta' Norway li qed tajt inti hija ħaġa tajba, però meta nitkellmu fuq il-ħabs ta' Malta aħna m'għandniex daw id-drittijiet jew nkella. Issa naqa' viċin il-mike, bro. M'għandniex daw il-faċiltajiet. Taf kif inti il-ħabs ta' Malta bħal mettajt inti limitat fil-li tifel fil-li rġajt adult. Sa jekk m'għandekx fejn tmur titħallas kirja x'imkien xi ħaġa tittamel. Fil-waqt li dal-ħabs ta' Bastoj kollox jiddependi fuq il-priġunieri. Jiġifieri jidher li anke rostering ta' responsabbiltajiet fidej il-priġunieri. Anke jekk ġejna biex niżraw is-siġar ta' xiex ħan niżrawhom, x'għandna bżonn. Għax it-self-sustaining. Jiġifieri mhux ma l-opinjoni hija importanti għalfejn. Għax huma ma jixtru kważi xejn. Jiġifieri hu bażikament villaġġ żgħir li jiddependi kollox fuq il-żulija tagħhom, fuq l-intelligenza tagħhom, fuq il-kapaċità deċiżjonali tagħhom. A self-sustained village tista' It's a self-sustained village. Allora x'jiġri mbagħad meta joħorġu minn hemmhekk huma jkunux xebgħu, anzi jieħdu probabbli kellhom iktar responsabbiltà milli meta ħajmorru lura fil-komunità. Max, I mean, fuck it, man, jekk is-siġra ta' tuffieħ ma ħaditlekx fil-ġnien, mart supermarket u tihom €3, whatever, u tuk borza tuffieħ. U il-riżultati huma daw, man. Ir-riżultati huma li fil-waqt li r-rata reċidiva għalmenu l-aħħar data li rajt jiena sawat uffiċjali ta' Malta li dirli ta' 2017 jew 17 u 19 hija ta' 66%, ġifieri ta' nies li ikunu ħarġu mill-ħabs u jerġgħu jitlu hija ta' 66%, minn dan il-ħabs hija ta' 16%, 16% li hija l-inqas rata fil-punent. Issa, nixtieq nissottolinja xi ħaġa waħda però importanti fuq dal-ħabs li min jiġi sentenzjat biex imur mal-ewwel ġurata il-ħabs. Ġeneralment ikunu nies li jagħmlu ħwejjeġ żgħar, pereżempju traffikar affarijiet żgħar, eċetera, eċetera. U dak imur mal-ewwel dak il-ħabs u jiskonta s-sentenza hemmhekk. Però mbagħad ikun hemm min pereżempju jkun qatel u jkollu piena sentenza ħafna twal. U jagħmel pereżempju l-ewwel 80% ta' sentenza ġo ħabs pjuttost simili għal kordin, u mbagħad l-aħħar sentej, pereżempju l-aħħar 3 snin, jagħmelhom il-bastoj. Il-bastoj li jużawh bħala perjodu tranzizzjonali bejn. Bħala rientri naħseb. Bħala rientri. Eżatt, bħala rientri. Ma nafx x'taħseb inti jekk dwar. Naħseb li iktar nies li ħajkunu għall-benefiċċju għalih fuq dal-ħabs li qed issemmi huma n-nies li qatt ma kellhom xejn. Għax nies li qatt ma kellhom xejn jemnu li ħajjithom ħatiqpa li ma jkollhom xejn. Meta speċjalment meta tkun ġo xena ta' kriminalità.
jiexin il-kriminalità. Għax inti bniedem it-teħdak li qatt ma kellu u torih li huwa valur ta' xi ħaġa aqwa milli jaħseb. Allura meta naħseb bniedem li qatt ma kellu xejn jara dit-tip ta' ħajja, naħseb ma tix tkun ignorant biex tara li waħda ħatażer, għax int fil-li m'għandek xejn u fil-li qed tara dil-ħajja u tajt li inti kapaċi għax kif qed tispjega inti joruk li inti kapaċi għal xi ħaġa. Li bniedem it-meaning, issa dajja fil-meaning tiegħu kienet li jiżra t-tuffieħ bħal mettajt inti. Dik bniedem jaf tbiddillu ħajtu. Qed tifhem, irid kollok jien nemmen li jekk bniedem kulħadd għandu talent tiegħu, kulħadd għandu affarijiet li jogħġbuh, kulħadd għandu affarijiet li jiġġieled u ma jiġġielidx għalihom. Jekk bniedem ittieħ dak li vera mhux jixtieq bħal oġġett iwa tajtu li ħanitlaqlem, imma tajtu l-għodda biex jagħmel dak li jixtieq. Naħseb il-perspettiva tal-bniedem jibda jaraf li mit-tajjeb għal ħażin fil-verità li t-tajjeb huwa tajjeb taf kif, għax da hawn ħafna nies li m'għandhom xejn. Għal nies li għandhom l-affarijiet u jinbagħtu ġodda l-ħabs. Naħseb huma ta' benefiċċju wkoll għax jgħidlek ara xi tlift, imma l-grazzja t'Alla għandi hawn. Mela jaf aħjar nibża, nitgħallem nibża u napprezza l-affarijiet li għandi għax imbagħad tara nies li m'għandhom xejn. U forsi tkun bidla l-ħajtu li da meta joħroġ minn ġo il-ħabs ta' Norway ikompli u japprezza dak li kellu barra. Mela, ħammissu naqra mal-kas tiegħek b'mod wiesa sewa. L-istorja bdiet 16 sen ilu, 12 sen ilu. 12 sen ilu. Kellek 16. Iva. Kont tifel ta' 16 sena. Mux jaħta ta' ritratti x'naqbaħ buħu kol. Insomma, u ilek għaddej bil-proċess ġudizzjarju 12 sena, ġifieri inti għamilt it-tranzizzjoni bej tifel u adult. B'dan il-każ. Bil-każ looming over your head. Isu xi sħaba sewda li tgħix bih kuljum li fl-opinjoni tiegħi dak huwa diġà kastik biżejjed u iżejjed. Lu għandek 28, għamilt tranzizzjoni bej tifel għal-adolescenti għal-adult. Min-nies li naf ta' madwarek li mallem tiegħek, tfajla tiegħek li kemm ilek ma' tfajla? Ili 3 snin issa. Ilek 3 snin ma' tfajla. I mean, jammettu li hija diffiċli għalihom, għal-tfajla tiegħek hija diffiċli għalija, però għandha pjuttost klim ta' tifħir għal-raġel li issa sirt. Forsi mhux dejjem kont, bro, da, I mean, kulħadd, jew let's say ħafna nies jgħaddu miċċati. Però ma nasibx li hija tollerabbli f'soċjetà moderna u demokratika li t-tifel ta' 16 sena jidħol fil-lembut ġudizzjarju u 12 sena wara għadu ma ħareġ u jaf wara 12 sena jew aktar ħajħel 7 snin oħra, ġifieri da. Jekk taqgħadhom flimkien. Jekk taqgħadhom flimkien qed ngħidu issek 17 sena. 17 sena. Ħabs. Huwa ħabs għax le, ħabs. Għax ħabs, inti qed tgħix il-ħabs, għax inti qed tgħix bit-teddida tal-ħabs. Huwa minn ħabs, u ngħidlek il għaliex huwa minn ħabs. Eżaq li l-Mike, bro? Inti għandek kollox madwarek, tara l-affarijiet għaddejjin. Tixtieq tagħmel avvanz u ma tistax tagħmel avvanz. Xirrid inqajjem dan il-punt. Inti meta jgħid il-ħabs taf l-affarijiet kif huma taf sa fejn għandek tasal. Fimt għandek sa fejn tista' tasal. Hemmhekk inti taf għal xi hemm. Però jien meta nkun jgħid barra tibda tajt imma xi f'din is-sitwazzjoni jien. Fimt x'jien nagħmel ħażin. U dejjem tipprova titfal pis fuqek, il-pis fuqek, sakemm tintela darek kollu pis. U tibda fil-verità tajt x'nista' nagħmel aktar, fejn nista' mmur minn hawn. Fimt, tipprova tagħmel dak kollu biex terġa' terbaħ il-fiduċja tan-nies bħalma għamilt jien. Terġa' tkun inti bħala. Meta taħseb bdejt terbaħ il-fiduċja tan-nies ta' madwarek? Naħseb meta għaddew is-snin, urawni xorta waħda bqajt fuq l-istess triq, jiġifieri it-triq it-tajba.
Inti jien għadni sallum il-ġurnata niġi testjat. Jiġifieri da meta bniedem isir jaf jien għall-passat tiegħi x'kien, jew x'allegatament kien. Ma jiġux jgħidu li għax jaħsbu li Mason huwa bniedem orajt u hekk. Ħa naraw Mason x'inhu. Għax n-nies jgħidulek irid nisma' żewġ teqniebel, tisma' two sides to the story. Jiġifieri jien għadni mbagħti ċertu konsegwenzi. Wara 12 sena. Jiġifieri jien rbaħt il-fiduċja ta' ommi ilu, rbaħt il-fiduċja ta' tfajla forsi wara sentej. Il-familja tiegħi issa rbaħt il-fiduċja tagħha. Il-kuġini u hekk qed ngħid. Kuġini, iva jiena kont bla kuntatt jiġifieri mal-familja tiegħi, jiġifieri anke meta tidħol fuq post tax-xogħol u li mallem isir jaf ċertu affarijiet filli jkun orrajt miegħek. X'in isir jaf l-oġġett u mbagħad tinbidel il-perspettiva tiegħu fuq. Jibda forsi jtik xi naqabissi, jibda jipprova jittestjak. Hemm min itik issieq biex iwarbek minn nofs, darba l dejjem. Tifhimni, jiġifieri da mill-bniedem mitfehma. Taf kif? Jiġifieri. Kif għatlek ma nasibx li hija xi ħaġa li bħala soċjetà għandna nittolleraw. U naħseb li l-bidla tissir mhux fil-ħajja individwali tiegħek, ma tkun hemm bidla sistemika. Sistemika. F'din il-biċċa tax-xogħol. Issa, nissottolinjaw ukoll li meta jien ktibt fuq l-istorja tiegħek, kelmuni ħafna nies oħrajn rigward il-sitwazzjoni tagħhom, però b'differenza minnek speċa bdew jiddejqu jagħmlu dan pubblikament. Iva. Minħabba preċiżament dawn l-affarijiet li tajt li forsi qegħdin f'impjieg, li forsi ma jixtiequx li jkollhom speċa ma jibqgħux impenġija. Il-familja tagħhom titlef l-impjieg ukoll. Għax huma jkunu jafu li hemm konnezzjoni. Jiġifieri hemm riskju meta tesponi ruħek pubblikament hemm riskju. Issa x'qed ngħid. Li bħal każ tiegħek hemm ħafna, hemm numru kbir mdaqqas. Jiena naħseb li irridu nikkoreġuhom naqra dawn l-affarijiet fuq livell ta' amministrazzjoni, ġifieri ideali għandi li forsi xi ħadd jista' jesplora naqra aħjar, forsi xi ħadd li huwa aktar amministrattiv, aktar loġistiku, aktar tekniku minni. Jaħseb li l-ewwel nibdew bit-tfal li ġerħu it-traġit li ġerraħt int u naraw isma' kemm hawn tfal li ta' 16 sena daħlu fis-sistema ġudizzjarja, fis-sistema xelfuha mal-liġi u għadhom qed iġerħu l-konsegwenzi sissa, 10 snin wara, 12 sena wara, 8 snin wara, daw numri li smajthom kollha. Aħna bħala soċjetà mhix jinteressana li lil Mason la darba żbalja nikkastigawh u nweġġawh u li jkun hemm retribuzzjoni għalli għamel, jew li jkollna soċjetà aqwa. Soluzzjoni. Issa jiena biex ikolli soċjetà aqwa, irid ikolli individwi aqwa, irid ikolli individwi li fehmu li this is no fucking way to behave. And they do their utmost biex ibidlu ħajjithom. U kien hemm ħabsin li konna naħdem magħhom il-yours li llum il-ġurnata nafhom and they fucking changed. So I know the potential exists. U dil-board għandha tħares. Tajt għaret, mela għandna dal-5 ruħ li qegħdin f'din is-sitwazzjoni, noħolqu din il-board fej intellaw kaskas u nħarsu lej John. Ma nadora, John ta' 16 inqabad jisra midjar. Issa għandu 24, għaddew 8 snin ħajja John. U John imma għandu tfajla stabli, għandu xogħol stabli. Nitkellmu naqgħa mal-mallem tiegħu, ħana l-mallem tiegħu x'jaħseb dwar John. Isma' John bidħol mod diligenti x-xogħol, xogħol jagħmlu sew, kif tawwal il-sienu John kies ġieli. Jekk minn da l-istudju kollu li inti tagħmel sensiela ta' interviews jirriżulta li isma' John fucking mhux talli m'għadux problematiku fis-soċjetà, talli kemm nixtiequ jkollna aktar nies bħal John.
F'dak il-kas stja xib għal-punt li titfaw il-ħabs il-bniedem. Eżatt. Apparti li perswas li jekk il-ġon mbagħad titfaw il-ħabs wara 8 snin u titfaw 6 snin oħra l-ħabs. One, naħseb li there's an impinging of human rights that is happening there. There must fucking be f'dinja demokratija fil-ponent, there must fucking be. U iktar minn hekk. Għalfej da ir-riforma ruħu integra ruħu fis-soċjetà tfajtu l-ħabs ma' nies li huma forsi dak il-proċess mamluħx u you're running the risk li daħ joħroġlok mill-ħabs iktar imkazzat, iktar irrabjat, xejtlu snitzni meħajtu, il-mara telqitu, it-tfal ma jardux jafu fucking bieħ biex iġib xogħol is-sawara li reġa' daħal il-ħabs fucking ħataddih minn Golgota. What's the fucking point? What's the fucking point? Why? Why are we doing this shit? What's the best outcome of that story? I don't fucking know. It fucking blows my mind to shit. Naħseb dik hija l-iktar ħaġa li naħseb fuqha jiena qed tiddiskrivi persuna li qiegħed fis-sitwazzjoni. U bħalek hemm ħafna men. Bl-immaġinazzjoni tiegħek fis-sens penġidana jiena bniedem ta' dan is-suġġett jiena intfajt fuq it-triq tajba u ir-reħeba li tajt li l-nifsi mhux għax mort program li m'għandi xejn kontra n-nies li jmorru ġo program. Li għandi stima kbira n-nies li marru l-program. M'għandix problema ta' xejn u ġifieri tfaħħarhom sal-aħħar punt. Però jien għamil dan kollu bir-ridni tiegħi għax jiena vera ridt. Issa bl-istess ħin li jiena għamil dawn il-bidliet ħatoħod li dak kollu li bnejt. U taħseb li billi ħatitfani l-ħabs ħanħossni tajjeb, anzi ħanħossni pjuttost tar, x'ngħid tara jiena x'għamilt fis-sens. U bro, ma rridx nitfax id-del. Kisret naqra, hija naqra. Ilek 12 sena u żammejt għal 12 sena. Imma ma nafx kemm ħażhom, Olivieri inta d-demmu l-laħam, ma nafx kemm ħażhom fucking 20 sena, tifhimni? Ma nafx kemm ħażhom tistembaħ, ġifieri jiena ġol ma li m'għandix just skużani. Imma jiena I just feel inħossni vera turtan ħafna, għax jiena nafx. Jira kultant, bro, nistemba fucking fis-sitta ta' filgħodu biex immur għax-xogħol. Una jiżzoppet nagħmel immur għax-xogħol men. Ma tajt fuq nibda nirreġistra, tajt fuck it, narmi l-karriera. Il-karriera mu fl-aħħar mhux xorta ħammut jien x'xinu l-punt tal-ħaj. Biex taqbadni kriżi eżistenzjali u m'għandix sħaba sewda ta' sentenza ta' aħseb wara kieku ma dik il-konsiderazzjoni irid nagħmel. ħanibni karriera biex mbagħad imur nagħmel 7 snin ħabs. U nitlef kollox. Naf inżabbab. Qed tifhem? Inti żammejtna xil sena, però I don't know if you can. Le, ħan kun onest miegħek, jiġifieri jiena bħala Mason Nez illum il-ġurnata għaddej fuq fine line. Ħan kun onest jiena tfajla tiegħi jekk attara wasalt sew, jiena ferħan li wasalt sew, però ma nafx kemm fadalli għaddejjek, ġifieri għax mhux ħan iddejjaqna, ġieli kollok ħsibijiet li tieħu ruħek b'idek. Ġifieri ġieli għaddew li daw ħsibijiet għax ngħid jekk jiena ħneqpa għaddej din il-biċċa sitwazzjoni teħles, fis-sens jekk immur nistaħba f'kantoniera m'iniex meħlus, jekk nipprova nintefa' tannieqa ma' tfajla tiegħi għal dak il-ħin inti meħlus, però mbagħad kull filgħodu titqum fimtu titaffaċċa realtà x'inhi fil-verità. U realtà xi kultant hija ibsa ħafna ħaġa li spjegajt Milux hija Milux kellna sena ġdida. Għalik kienet sena ġdida. Jiena no. Għalija ma kienx. Għax jien sena wara sena fit-12 sena jien l-affarijiet tiegħi baqgħu l-istess, imma l-meaning tiegħi towards life kien bidlet, però s-sitwazzjoni ta' Mason baqgħet li jiena għalija sena ġdida meta jiena nibda ħajti mhux inkompli ta' ħajti għax jiena l-inkompli ħajti diġà nsejt fejn ħallejt. Jiena tant drajt f'din is-sistema u tant drajt dil-ħajja li għalija this is the way of living life li fil-verità mhuwiex minn fimt. Allura n-nies tipprova tispjegalhom alright, sena ġdida għalik, futur ġdid għalik, planning ġdid għalik, forsi affarijiet ġodda għalik. Jiena xemm ġdid għalija. Fimt? Il-pjanijiet tiegħi kollha qegħdin fuq on hold, fis-sens jiena l-pjanijiet tiegħi dejjem qegħdin lura konsegwenza ta' dal-każ.
Sempliċement żwieġ. Żwieġ għal ħafna minn nies u mhux tiżżewweġ, mhux tmur, mhux issiefer, u bda jsieħ mhux għal. Ma dak li hu ftit għalik huwa enormi għalija. Fimt, ġifieri it's a fine line between fis-sens issib il-ħeġġa kuljum, mhijiex faċli biex issib il-ħeġġa xi kuljum għax tipprova titfa' affarijiet quddiem għajnejk li it's a reason to live. Meta fil-verità taf li b'dal-każ qed tkisser it-tfajla tiegħek, qed tkisser lil ommok. Sena wara sena huma tibatu miegħek. Qed jaraw lilek tbati. Meta fil-verità daw m'għandhomx jasmu. Allura tajt aħjar noħroġ mix-xena jiena u jieħdu ħajjithom lura. U ħanajdlek taf kemm irid tkun hemm sekonda biex tasal biex temmen dan. Sekonda waħda. Mhijiex faċli men. La xejn men. La xejn mhux faċli għal il-ħajja mhux faċli għal ħadd. Aħseb wara meta kollok da kwalità ta' intoppi u diffikultajiet u. So, dak il-proponiment tiegħi jekk hawn xi fucking xatt naqqas sens la jista' jitina daqqatit napprezzaw mhux jien imma daw l-uħud li mhux ħanet bagħtu intortament mena xi perswas li kien hemm nagħmel affarijiet li mhux xierqa imma xirridu. Jiena rrid iktar nies li huma sewja u ta' valur. Mela, Mejs, fuq nota iktar faċli. Mela, ħanaddu issa l-aħħar parti tal-podcast. Mela, bażikament fl-aħħar tal-podcast aħna nagħmlu dak li aħna nsejħulu quick fire round. Għadna ma sibnilux titlu aħjar, għadna ma sibniex titlu aħjar, jekk forsi xi ħadd fil-kamra għandu titlu aħjar minn quick fire round. Però, bażikament huwa l-antitesi tal-podcast fej fil-waqt li għatlek ma tabdejn għatlek isma' hekk issa relax bro, qed nitkellmu jisna nitkellmu fuq it-telefon. Kif ħassejtek? Tajjeb, ifimni meta nkun fil-preżenza tiegħek dejjem ħossni daqsxejn tajjeb għandek punt mal-bniedem kif tieħdu, inti dejjem ta' livell ta' dak li jkun mhux għax tħossok aqwa minn ieħor imma naħseb ftit hawn nies li jibsu żarbun ta' dak li jkun. Inti mhux biss tilbes iż-żarbun imma tkisser lilek innifsek għal ħadd ieħor li ftit issibek. Taħħa bro. Bana. Mela, quick fire round, ġiviri, issa tittaġġel biex tirrispondi. Alright. Taħħa bla. Tlaqna ejja. Mela, Only Fools and Horses, jew Walker Texas Ranger. Importanti Walker Texas Ranger tajda. Only Fools and Horses. Only Fools għalfej. Il-pawu, il-xieħ. Għax twilit narom, fimt. Dejjem twilit narom. Nanti kont naraxħar għal-Walker Texas Ranger. Imma Only Fools and Horses. Memorja kbira. U xi ħaġa hekk bħala soft spot li missieri taf kif tħossok ħowl sa ċertu aspett. Għalmin ma jafx Only Fools and Horses huwa comedy show Ingliż li Mason Darba li konħopija. Ovvjament hija. Ta' Delboy u liħor x'kien jismu? Rodney. U Rodney. Daw kienu bażikament nejmin nies, żewġ hustlers, wheeler dealers Ingliżi, speċjalment Delboy dejjem joħlom li ħajsir fucking miljonarju. U naxxielu jisir miljonarju. Għaxu li Rodney kien jgħidu one day will be millionaires. U fl-aħħar jirnexxielu. Ejwa, Rodney kien jgħidu le, ma. Forsi tagħti suġġeriment li semmi il-segwaċi tiegħi jew ta' dal-podcast. So perswas li hawn li fucking joboduni ġesta jieħdu gost jaraw dal-liba podcast biex jgħarda l-pufta purċinel familx kemm għandu jagħmlu fucking satej sejrinek hemm min dik hija ħajtu. Hemm min jgħid dawn l-affarijiet. Imma għal dawk l-ħut, anke għal dak li jgħarni pufta u purċinel. Hemm xi episodju partikolari ta' Only Fools and Horses li taħseb tajjeb jibdew bih ġest biex jifhmu kemm tal-ostja Only Fools and Horses. Naħseb tibda minnu fil-verità kollu tal-ostja. M'hemm xejn ħażin. Imma naħseb ma jagħmel twice
Naħseb tajjeb. X'ismu? Ħafna, Miami Twice, l-episode. Miami Twice. Miami Twice. Miami jeżim il-post. Miami, Iva, u Twice għax Rodney Delboy jilab il-karattru li jilab is-soltu, pero fl-istess filming jilab ta' karattru mafjus, u ħafna sebaħu daw jisifru, jiġviri, marru ġo postu, jiġu f-situazzjoni li qasuma ma jkunu għedin fija. Taf kif, u jibda fjom, u hemm oħra ma tistax tiġi f'moħħi ta' meta jintaqa' mal-ispettura. Meta Rodney jintaqa' ma' spettura, Delboy ovvjament kellu kollox bil-kutrabandu d-dar, u daġa bil-d-dar. Ġifieri x'kien jaraħħu jinduna li hija pulizija, jibda jarmi l-wiski l-hemm, l-imbitu s-sigarri Kollox b'dazzi. Ovvjament. Mela, x'inhi dil-fissazzjoni li għandek bit-pinġija, bro? Tpinġija toġobni ħafna. Evida Allaħas ma tilbox. Xum miġnu. Min fejġiet, min fej. Mela, Xi tfisser għalik? Mela, jekk immur lura għal-verità, ħabib tiegħi bint kon Nazar kien dejjem xtaqt jiġi tatuist. Allura dejjem ipenġi dik inna qabel bajro fuq u kien jgħidilna xi darba, isek tista' tgħid id-Delboy Malti. Kien jgħidilna jien xi darba ħansir tatu arti, xi darba ħansir għadda żmien 10 sin wara jew 12 sena wara u vera sar tatu artist. Jiena joġobni ħafna l-Ġapan u r-reliġjon tal-Ġappuniżi u Asjatiċi tista' tgħid. X'inhi r-reliġjon tal-Ġapan? Il-meanings tiegħu, il-meanings tal-affarijiet. Il-filosofija, mhux il-filosofija, reliġjon li prattikaw. Li sekettajt Xi prattikaw bon reliġjon. Shinto Buddhism u daw. Ejwa, infatti, Shinto Buddhism. il-Trinity li għandi jena fuq sidri, Peace, Patience u Serenity. Ifi dawk huma dawk it-tlieta. Id-dragun huwa l-iktar oġġett powerful li tista' tgħid li jaraw. Infatti il-festa għalih jagħmluha bid-dragun għaddejjem fil-da. Il-panter u dragun joħolqu bħala yin-yang. Għalhekk id-dragun tilgħal fuq il-panter niżel nisfen. It-tajjeb u l-ħażin li huma jgħidu li fl-istorja tagħhom il-panter u dragun tantu huma equal, peress li t-tajjeb huwa equal għal-ħażin, li ħadd minnhom ma jerbaħ. Allura dik hija li yin-yang. U jena ddeċidejt li npenġi ħafna affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' twemmin Asjatiċi tista' tgħid. Cool. Il-klip. Ma badniex fuq il-klip. Inta għandek 4 Amstaffs. U żewġ Rottweilers. Però żewġ Amstaffs u żewġ Rottweilers huma ta' tfajla tiegħi, jena li jena għindulhom tiegħi, indaqs it-tfal tiegħi. Ejju għandna 6, għandna kważi 9 jew 11 il-qattus. Issa jaf ġejjin oħra. Kif imur ta' tisma' l-klip? Tal-ostja. Ejju. Ir-Rottweilers għandhom da xejn guarding system fis-sens huma tas-sit, però fejn jitlu l-Amstaffs sa fuq is-sufan ta' tesriq teħdihom jiġifieri daqs li kif. Jiġifieri ikunu tas-sit. Rottweilers għandhom daqsxejn karattru minn bej brida li ieħor għandek karattru differenti. Rottweilers ma tantx imorru tajjeb ma' tates taf kif u llum il-ġurnata kibru fi żmien, allura hija diffiċli biex tallimhom. X'jiena ma rridx tallinallem il-kelb ikun konsekwenza l-qattus. Taf kif? Però fl-istat tal-Amstaffs ta' xejn li ġabithom minn meta kienu papis ilhom żgħar għalmithom ovvjament u tiegħi għallimthom ukoll biex imorru kemm ma' annimali oħra, kemm ma' tatis u kemm ma' nies, jiġifieri. Għandek naqalok aktar minn meta għandek Rottweiler. Fis-sens Rottweiler 51 kilo u għandek Amstaff 25 kilo. Taf kif tagħmel differenza. Imma lejja dawk it-tfal tiegħi dawk huma mod li ninsa. Ġifieri meta mmur id-dar l-ewwel nies li naraw ma huma parti tfajla tiegħi u nistgħu ngħidu li jien tfajla tiegħi ngħixu għall-klip għax aħna. U għall-ikel mid-dera bro għax nak tippostja x-xebba ikel. Dak huwa l-unika. Il-mara tiegħi ma sajjer pinna. Imma intom issajru ħafna wkoll. Ħafna maħna m'għandniex eżempju hobbies li mmorru nixxu ħwejjex tad-ditta jew affarijiet hekk nixxu ikel tad-ditta lill-klieb. Però jekk ħanixxi f'lokalija jekk nista' neħles 50 cents, ħeles 50 cents. Però klieb imbagħad laqwa u l-aħjar. Biex ma tiġixaw b-t-shirt iswed minħabba l-portiera ta' warajk.
U apparentament kienet sfida li ma Naqa bħala. problema hija, kemm għalija u akalik fisse akat fajla ti għandna affarijiet li vera jixxiepu xkultant ħabtu ras ma' xurxin, imma I wouldn't change it for the world. Talla, mela. Shirley? Xelli l-pilastru tiegħi tista' tgħid f'sens intqajt ma' Xelli 3 snin ilu, kont open mal-ewwel bis-sitwazzjoni tiegħi. U daqs li kieku fetket li l-bib ta' d-dar, bit li l-affarijiet kollu tefatni l-ġowa. Għax li xġara mhuwiex importanti għalija bħala riflessjoni meta tħares li Mason, huwa importanti ħafna għalija għax tara l-Mason minn xinu għaddej u l-inqas ħaġa li trid tara huwa l-Mason għaddej mill-kedet, però tmur over dak kollu li naħseb li jista' jżommni lura. Raġuni waħda xina fil-ħodu, raġuni waħda wkoll tul ħajti għax xina niqpa dak li jien u tagħmel li kuraġġ kbir nkun onest. U sibta ħafna sibta ħafna. U nħobbaw f'sens tħobbaw. L-aħħar mistoqsija għal-lejla. Li kieku jkollok l-opportunità li tmur lura fi żmien u tiltaqa' ma' Mason fuq dak il-Bank Sant'Lucia. Qed idawru l-ewwel joint għadu ħirex mill-kadets prattikament flying colors, bro. U jkollok l-opportunità li tkellmu għal 5 minuti. U inti jomlok il-5 minuti jekk trid. Xtajdlu, kelmu isa kett kelmu, ġviri, mux liri, mux jiena najdlu. Għajd, tipo, Mace, ismani, bro. Naħseb najdlu biex japprezzaw. Ersaq li il-mike, minna għek. L-ura inti. Ersaq li il-mike, bro. Naħseb najdlu biex japprezza ċertu affarijiet. Għax naħseb Mason ma kienx japprezza ħafna affarijiet li kellu fħajtu, u aktar kien jara l-affarijiet li kellu ħażin u ma kienx jara t-tajjeb tiegħu. Li jitfa' moħħu f'dak li jemmen u jemmen fih innifsu qabel, jemmen f'dak li saferit jasal, jemmen fih innifsu qabel, għax naħseb il-problema ta' Mason kienet li qatt memmen fih innifsu. Jitgħallem li l-ħajja kollha problemi kulħadd għandu, m'hemmx għalfejn dak Mason iħossu li huwa bniedem waħdu f'daw il-problemi kollha. Naħseb hija diffiċli fis-sens meta tkun taf Mason kif inhu jisu Mason dejjem l-aħħar persuna. Naħseb li kieku ngħidlu biex iħalli lok u naqa' spazju biex to admire yourself. Li tħoss li inti xi ħaġa f'did-dinja mhux li m'inti xejn. U apparti kollox biex jinżal maskla tal-Joker u kien vera juri x'inhu kapaċi jagħmel u dak li jemmen fih, naħseb kontent id-daqqa ta' ħarta ta' realtà li kellu bżonn qabel ma spiċċa fil-pożizzjoni li jgħat. Jiġifieri naħseb dawk huma l-kliem li kont ngħid lil Mason. U jekk hemm xi bħal Mason bħalissa? Li hu xi ħaġa, vera li hu xi ħaġa, għax ħafna nies jaħsbu li għax għaddejjem minn ċertu sitwazzjonijiet jew kellha jkollhom ċertu nuqqasijiet li mhuma xejn. Pereżempju? Li m'għandekx flus, jew li m'għandekx Mercedes, jew BMW, għax tara sħabek għaddejjem bil-BMW tajt kemm nixtieq nkun bħal da. Self-respect, man. Respect to others. Believe in yourself and others around you. Għax naħseb li temmen fik innifsek hija l-ewwel pass to success in life, naħseb jiena. U tapprezza, men, tipprovax tkun bħal ħadd ieħor, tipprovax tkun dak li int. Fimt, xi darba ssib il-pożizzjoni f'ħajtek, xi darba kulħadd isib il-pożizzjoni f'ħajtu. Taġġilx, ħu pass, aħna biex twelidna l-ewwel tallimna fuq kubtejna, u mbagħad qomna naqa' fuq saqajna u mbagħad tallimna niġru. U l-ħajja naħseb hekk għandek toħodha. Hu l-affarijiet bl-età tiegħek u bil-ħin tiegħek għaka parties. Jekk kint kapaċi titla l-ewwel parti tiegħek ta' 18 sena jew 19 sena kif tajt il-liġi. Prova għamel hekk, tipprovax tiġri qabel ma jasal iż-żmien tiegħek, fimt? U tapprezza naħseb ħafna aktar il-ħajja.
Xaġġar iżdid bro qabel ma nagħlaq. Nirringrazzjak tal-istedentni għawġbi. U Grazzi tal-ek kollu li tagħmel. Grazzi tal-qed l-istedina. Lejli tajjeb. Same to you, bro.